Xanna ninaqdu għatini parti ta' taħdita tiegħi fl-imkien ma' Manuel Delija, tini parti fil-femati għala għed pjuttost grata illa naqtar qoli mela wahda fil-fat bu għali xari. Patreon.com/John Malek tixtiqu tejnu biex dan il-program ikompli jisir u safrattant nixtieq nirringrazzja l dawk l-ħud kollha li l-om magħna sa mill-bidu u jkomplu jinaqdu magħna kif jiprogressa l-proġett. Naddu issa għal main sponsors ta' dan l-episodju li huma Derek Meats u Leakabs, again żewġ azzjendi li l-om magħna sa mill-bidu ta' dan jiena grat ġenwinament. Leakabs li bħalma dejjem nisħa u din pjuttost saret fil-fatt logħba kemm xejn divertenti, anzi ħafna divertenti li nlab mal-mara fejn ikkontrasta dak li jkun hemm fuq l-app ta' Leakabs ma' pjattaformi oħrajn u bekk nista' nerġa' intenni li Leakabs huma l-irħas fis-suq u jaslu fejkom fl-inqas ħin. Niżlu l-app mhux biss għall-prezz u għall-ħin imma għax Leakabs isukbuhom f'kull roqa ta' xlutna għawdex inkluż u għax għandhom ukoll varjetà ferm wiesa li fosthom se ssibu l-vettura li intom teħtieġu. 99866425 huwa n-numru tal-ħabib tiegħi Andrew tad-Derek huma kuraturi tal-laħam eċċellenti, però wkoll jagħmlu ħafna tzlatzet, homemade burgers in-house, tant li ħajkolli nċaqlaq it-tifla mill-kamra tas-sodda tagħha biex ninstalla cold room biex speċa nakkomodhom il-speċini pupa ma l-ħajja jibsa. 99866425 jekk qed tfittxu id-dejjat biex tiddekoraw id-dar, l-uffiċċju, jew forsi għandkom xi diżinni partikolari f'moħħkom, kellmu l-Valletta Glass għax anke jagħmlu ċejjex dekorattivi tal-ġiġ li jkunu mfassla skont il-ħtiġijiet tagħkom. Jekk qed tużaw il-website John Malija u għall-promo code biex gawdu minn 15% skont għal Tuzzi, il-kumdità u l-kwalità jiġu l-ewwel u qabel kollox b'60 sena esperjenza fil-produzzjoni ta' sufani, serħu raskom li ħajkolkom oġġett ta' kwalità u mistrieħ kif tmiss liġi apparti li prezzijiet li jista' verament jilħaqhom kulħadd. Nota ħarija jekk tixtiequ tkunu minn tal-ewwel fost dawk li tiġu aġġornati għal dak kollu li jienu sħabi qegħdin nagħmlu qed naqdu dal-grupp tal-WhatsApp jekk tixtiequ li aħna nżidukom miegħu kemm iżuru l-ħolqa li qiegħda fil-caption x'imkien tiġrijaw taħt u żidu n-number tagħkom hemmhekk. Dak kollox minn naħa tagħna ngħaddu issa għat-tieni parti tat-taħdita tiegħi ma' Manuel Delija. Bil-telefon najdu kemm għal-buzz Mil-wahda neħu t-nejn Nif mux dwarx għadrednu Nistaqsu kif u xfatta u fejn Il-bada s-saġġar Il-bada s-saġġar Mela, tlaqna naqra fuq l-istorja tal-arriva, speċta. X'inhu mal-memorji tiegħek, anzi le, x'inhu mal-emozzjonijiet marbuta mal-ġrajja tiegħek tal-arriva? Illum jew dik inha? Illum. Ħanejlek għara ħaġa nista' ngħidlek, jiena xi jumejn ilu kont qed naqra artiklu fuq thejournal.mt li huwa website ġdida tal-Labour Party. U daw kienu qed jitkellmu fuq kif ħafna nies għandhom ħafna jirromantiċizzaw il-passat. U li din mhux idea tajba. U jużaw eżempju illi gustajtu. Qalu ħafna nies jiftakru il-basis l-antiki. Dawk li kienu blabibin biex niftehmu. U jiftakruhom nostalġija, u kultant tisma' min jgħid dak kien żmien kienu ħelwin dawk il-bażis, eċetera. U dan qal isma' tiftakar il-ħelu. Ma tiftakarx li pereżempju kull tarġa fuq l-istaffa kienet daqshekk, li ma kellhomx bib, illi fis-sajf kont tileċ u li kienu storbjużi, li kienu jiddaħnu, li kienu magni valenużi għaddu mit-toroq, li Times kienet tiffiċerja ritratti ta' tħaħin kbar darbiva u darba le fuq l-ewwel faċċata li konna mejtin biex narawhom. U gustajtu għaliex għatma waqgħu għat-tentazzjoni huma li waqt li qed jikkritikaw riforma tat trasport pubbliku ikunu nostalġiċi għal dak li kien hemm. U għalija huwa rikonoxximent importanti. Li dik kienet riforma ta' fejda. U kienet riforma diffiċli ħafna. Illi gvernijiet provaw jagħmluha diversi drabi għal 50 sena. U
u li kien hemm bżonn issir biex tippermetti affarijiet oħra li jistgħu jiġru wara. Għandi jiġifieri illum 10 snin wara, aħtala 10 snin issa das-sajf. Illum 10 snin wara għandi mixed feelings kbar. Ma tlekx l-ewwel li nixtieq illi t-tifla tiegħi tammirani. Tifla tiegħi ma kienx twildet meta jew kienet ta' twelid meta saret ir-riforma. Però hija waħda minn dawk l-affarijiet li ngħidilha jien kellix naqsam meta nbidlet dik il-ħaġa. U meta tara r-ritratti ta' x'kienu qabel, u fil-verità meta aħna niftakru x'kienu qabel, differenza that I'm proud of. All right? Għax kienet diffiċli immens biex inti tagħmel di tranzizzjoni, biex tipperswadi gvern li jagħmilha, biex tibdel l-infrastruttura tal-ownership li kienet l-ikbar ostaklu biex l-infrastruttura tibqa' tiġġedded, biex ikunu aċċessibbli, biex in-nies ikunu jistgħu jidħlu fihom u joħorġu minnhom mingħajr periklu. Fuq bażi personali. U inti kont li perswadejt il-gvern li fuq hekk nieħu krettu. Li hemm bżonn li nimmodernizzaw. Kulħadd kien il-gvern kien jaqbel li hemm bżonn. Però hija waħda minn dawk l-affarijiet li kulħadd ikun jaf li hemm bżonn, però ħadd ma jaf kif għax l-attentati li kien hemm qabel spiċċaw f'kompromessi li ġabu li bħallew l-affarijiet kif kienu. Famużament min kien jgħidili, min kien jgħidli biex jikoraġġini, kien jgħidli għas dommintof ma sattarfhom, il-problema l-kbira li kien hemm kienet li effettivament jew fil-prinċipju kull karozza kienet misjuqa minn sida. Immaġina l-Air Malta. Timpjega 20 pilota. Mela biex ikollok 20 pilota, jrid ikollok 20 ajruplan. Għax da meta l-pilota jkun bil-lif jew imur jorqod, jieħu l-ajruplan jew d-dar. Biex ikun jista' jagħmel Jesus loves me, veru gustuża u hekk u sabiħ, imma ma tistax int tiffinanzja u tissussidja sistema ta' trasport. Skont il-bażi ta' kemm timpjega drivers, id-drivers tħallashom il-paga ta' drivers. Imma mhux tixtrilhom bass kull wieħed. U allura ħadd ma kien qed idaħħal idu fil-but biex jibdel il-flotta ta' trasport pubbliku. Biex iġeddida, biex jimmodernizza, biex idaħħal air conditioning, ma kienx air conditioning qabel biex idaħħal air conditioning, biex idaħħal ir-rotot, biex idaħħal il-fatt li tista' tagħmel teknoloġija biex tiċċekkja fuq l-app meta ġejja u dal-affarijiet kollha. Ma setax jagħmilha għax kien ikollu jrid jixtri karozza għal kull xufier. Kienet impossibbli. Impossibbli. Mhux vijabbli. Allura biex tagħmel hekk irrid toftom l-operazzjoni ta' servizz pubbliku mis-sidin tagħha li kienu s-sidin tagħha u kien ilhom is-sidin tagħha 60-70 sena. Li naħseb għanlet ħafna rabja, le immaġna mas-sidin. Fihom żgur u għadhom s'issa jesħtuni u ġifieri. Għax daw qabli bidla kbira għamlu projezzjoni ta' ħajjithom li speċa ħajkollhom ċertu xorta ta' dħul. Bħal kull merċ ieħor, ġifieri naturalment kienu kompensati kif kien id-dritt tagħhom. Però ma kienux dak li rridu, ma kienx dik il-xridu huma. Li ma jinbidel xejn u li jibqgħu kif kienu. Daw kienu dejjem jirnexxielhom. Bħal ta' yes minister. Dawn kien jirnexxielhom b'xi mod jew ieħor. Jidħol ministru ġdid ta' trasport mimli entużjażmu li jixtieq jibda l-affarijiet. U jagħmlu sena jieħdu jiekol dal-affarijiet kollha. Sakemm isib saqajhu jifhem ir-regoli. Mbagħad jagħmel sena jiġġieled magħhom biex jipprova jirranġa l-affarijiet u jqogħdu jinnegozjaw u ftit jedduh u ftit eċetera eċetera. U mbagħad ikollu sena jew jibżam ir-rixafil. Allura ma jridx jiġilet man nies għax il-Prim Ministru jkaċċih, jew ġej l-elezzjoni ma jridx jiġilet man nies għax jibża li jitleba. Fil-gvern ta' 2008 fejn il-Partit Nazzjonalista rebaħ b'xi 1500 vot, probabbilment parti minna ma kienx biss il-kapaċità tiegħi li nipperswadi illi waslet għal dik ir-riforma, li ma setax issir għal 50-60 sena qabel. Imma parti minna kienet ukoll il-fatt li il-Partit Nazzjonalista did not have high hopes li jerbaħ l-elezzjoni ta' wara. Wara isma' f'dawn il-5 snin jekk hemm xi ħaġa li tissir u li ħadd tkun fiha ħafna uġieħ. Now's the time. U nagħmlu legat. Legacy project kien speċna. It's life changing. Il-partit, il-problema. Ma hekk ġifieri interpretaħ il-Partit Nazzjonalista dan. Ma nafx li kien il-Gvern Nazzjonalista, il-Partit Nazzjonalista.
Ħanejlek ara. Ħansemmi eżempju ta' proġett ieħor li kont involut fih f'dak il-gvern, ħafna intimament, u li nkburi bih u nurri t-tifla meta ngħaddim idejh. U li kien dak iż-żmien kontroversjali ħafna kien ta' uġieħ. Il-Parlament il-ġdid. Malta kien ilha 90 sena demokrazija parlamentari u l-Parlament kien homeless. Għal 90 sena sħaħ. Għax ħadd ma kien jgħid lin-nies, kellu l-kuraġġ jgħid lin-nies għalkemm privatament nies bħal Edifen Kadami u Alfred Sand m'għandix dubju li kellhom idea tal-istituzzjoni, tal-importanza tal-istituzzjoni, kulħadd staħħa jgħid lin-nies isma' jħanhom fuq 50 miljun biex nibni parlament. Għax kulħadd kien jgħid il-Parlament ħad tibni fejn biex għalik dak 50 miljun fuq fl-iskejjel. U jien naħseb li l-fatt li l-Partit Nazzjonalista ma kellu xi tama qawwija li erbaħ l-elezzjoni ta' wara. Dak ukoll biex jgħid isma' nagħmlu għad id-darba. Lawrence Gonzi d-deċida għall-Parlament ħanibnih. Għax jiena nitlifan l-elezzjoni imma nkun ħallejt xi ħaġa. Kien hemmhekk din l-atmosfera ta' fuck it? Fuq xi affarijiet iva. Let's do the right thing, eh? Eżatt. Fuck it, let's do the right thing. Eżatt. Ma nqogħdux issa ifhimni nismu di importanti li llum ħadd ma jgħid għajam waqqaw l-Parlament u nibnu bijaw il-ġebel. Ġifieri llum kulħadd jien naħseb li kulħadd b'xi mod jew ieħor. Jew jaċċettah, jew jieħu pjaċir bih. U jgħid jien niftakar kienet car park miżbla kif tidħol il-belt. Tiftakar car park. Karnival hemmhekk. Il-karnival kienet that was the good day. Kien l-epitoma tal-eżistenza tiegħu. Fil-ġranet ferjali kien car park imġidma. Imma, allura iwa, il-bini jien kont wieħed mill-iktar affarijiet li ħadd pjaċir nagħmel, jien kont imur kważi kull xahar l-istudio ta' Renzo Piano, Pariġi, darba Ġenova wkoll, biex niddiskutu l-elementi ta' dizin għax id-dizin rid jirrispetta l-elementi istituzzjonali kif jaħdem il-Parlament ta' Malta, eċetera, eċetera. Waħda mill-iktar affarijiet li ħadd pjaċir nagħmel, però dak iż-żmien kien jgħajruna fuqha. ħatibnu cheese grater, capricci, l-affarijiet kollha, kien importanti li jsir. U seta' jsir għaliex jiena naħseb li kien hemm l-element ta' fuck it. L-użajta hekk, ma naħsibx li qatt smajt il-Lawrence Gonzi. Fuck it, naħseb inħallas għalija naħseb. L-atmosfera dik kienet, speċi issa hemm bżonn jsir, all right, issa ifhimni, dan din l-opportunità. Ir-riforma tal-public transport dak kien l-element li perswadihom. Li kienu jafu li ħajweġġaw in-nies. Kienu jafu u ta' tgħidli mhux kantiverja li xjentement tweġġa' lil xi ħadd, imma l-amministrazzjoni pubblika hija għażliet. Il-pajjiż għandu bżonn trasport pubbliku, hija element essenzjali tas-servizz pubbliku, tal-mod kif jaħdem il-pajjiż, ta' kif tiffunzjona l-ekonomija. Imma konna wasalna f'punt li trasport pubbliku jużaħ biss. U niftehmu maħniex ħafna l-bot minn dak il-punt, però dawn għadhom konsegwenzi ta' kemm kienet ittardijata dik ir-riforma. Konna wasalna f'punt. Li trasport pubbliku jużaħ biss minn ma jistax jagħmel mod ieħor. Ġifieri għandek li kebżaw. Dik parti mir-riforma ta' trasport pubbliku. F'Malta kien hawn 200 taxi. Ta' żek, numerus clausus. Issa tgħidli mill-perspettiva ta' taxi drivers ma batewx, għax is-suq ġie liberalizzat u għax ftaħna dak l-element ta' trasport pubbliku, żgur li batew daw biex jibgħu taxi minita l-oħra. Kienu jħallsu l-mijiet tal-eluf. Għax kien hawn 200 biss, demand and supply, sewwa jkollok 200 biss, ikollok numerus clausus biex tibdel l-idej, tħalliha wirt. Ġifieri dak kienu jkun hemm taxi drivers illi għandu tifel u tifla. It-tifla jħallilha id-dar u t-tifel jħallilu l-liċenzja. Ma żgur li weġġaw. Però il-mobilità tal-pajjiż ma setax tibqa' b'200 taxi. Ma jistax ikun. U ma setax tibqa' ma nġeddux it-trasport. Biex imorru waħda lura. That's the bit I'm proud of. Yes, eżatt. Inti tkun taf il-mixed feelings fejn huma. Eżatt. Ara, saru diversi żbalji, l-żbalji huma amministrattivi. Jiġifieri jiena ma nistax nara. Mobile għaddej. Mhux tiegħek naħseb mitfi. Spera mhux tiegħi x'imkien. Le, mhux tiegħi. Okay. Ħanejlek ara, jiena niftakar il-mument fejn irrealizzajt li għamilna żball kbir. Qed niltaqgħu
ma' sidin l-antiki. Qabel ma saret ir-riforma. Ġejja, waslet biex tiġi. U daw għadnilhom isma' għadnilhom the rules of the game are open for everyone. Din tkun kompetittiva, aħna m'għandniex il-min nażlu. Torganizzaw ruħkom. All right? Dawn huma t-termini tat-tender li ħajoħroġ. Organizzaw ruħkom u bidjaw intom għalihom. Sadattant tal-biznis li ħatitilfu. Titħlu fil-ġdid jew le, ħan ikkumpensawkom. U negozjajna kemm għandu jkun fair, u kalkulajna, u qablu, firmajna, u għadna ħan ikkumpensawkom. Mbagħad hemmhekk tfajnilhom sweetener. Hemmhekk tfajnilhom sweetener. Aħna ħsibna li qed nitfawlhom sweetener, fil-verità ma kien sweetener xejn kun jiġi tnejku minnu. U għadnilhom ara. Jekk ma teħdux intom il-kontratt, min sa jidħol sa norbtuh. Illi min mill-membri tagħkom jew intom irid impjieg, irid jimpjegakom. Ejja, ufferma ħajni. Trojan horse, bro. U hemmhekk għad żbaljajna. U meta diskutajt internament u għat dan xi żball, taf min serraħ li rasi il-kontrattur meta daħal. U għallu sallabnikom bijadi, għalli sallabtuna. Għallina, drivers għandi bżon, hija biex nsuq il-karozzi tal-linja, għalli musambur l-isptar naqbat it-tobba biex nsuq il-karozzi tal-linja. Għalli jindaw għandhom zonna, għandhom l-esperienza, jafu x-xol. Għalli jindaw nistriħu noqgħod fuq. Għalli plas, mux faċli x-suq. Ma kien jgħidu l-trak. Mustammurien nsuq karozzi tal-linja, ma ndaħalix. Forse mux ġoħajt, ma ġkontoniera, nafasa ma ċaħġa. Il-bombi żgur ikun diffiċli. Għada, kullħat, il-problema ta' rizorsi umani kienet sottovalutata minn kullħat, specialment mill-operatur. Issa, ħanajlek xaħġa, f'Malta għamilna xaħġa, il-proċess ta' riforma għamilna xaħġa. Spiega l-fejn insbal. Għax daw ma tfaċċaw xaħġa. Daw marru training, baqgħu jipretendu li ġejjin, kien mufteminu. Kemm kienu? Ma tfaċċawx, ma niftakarx il-numri sew, għax ilu, ma naħseb 300-400 ruħ ma ġewx għax l-ewwel ġurnata tax-xogħol. Allura għandek it-trakkijiet il-ġodda, air conditions bih, bin-numru jidher elettriku, parkjati ma jsuqhom ħadtu. Għajdli kif se jaħdem is-servizzu. In-nies maħruqin fix-xemx u l-karozza mhux ġejja. Meta x'kien ix-xahar? Fit-Lulju. Sajf mimlid. All right. X'tamlu Ottubru, meta jkun irid imorru tfal l-iskola? Għajdli meta l-aħjar. Jannar, ma importax Jannar? Nasab Marzu jiena. Marzu. Għax ħadd ma jrid imorru x-xogħol Marzu. Hija ma mhux ix-xogħol. Forsi għandek raġun taħt ix-xemx fucking jiddaj. Forsi għandek raġun. Biex timmultiplika l-frustrazzjoni bisset ngħidlek. Qatt ma kien iddiżinjat li nħallu n-nies jinħarqu fix-xemx. Qatt ma kien iddiżinjat, però n-nies għamlu dak is-sajf. Issa, il-mirakli saru, biex dik il-problema tiġi interessata kemm jista' jkun malajr, tant saru mirakli li daw qabdu u l-gvern ma ħareġ solt. Daħlu dejhom fil-but. U qabdu armata drivers jaqalawhom u allura taħallsu iktar għal overtime għal min ħaj replace'jhom. Mill-flotot tagħhom mill-Ingilterra, minn Wales, eċetera, eċetera, ġibuhom biex suq il-karozza tal-linja temporanjament taw, iħallsuhom il-pagi temm, mhux taw ta' drivers, di swit. Mux l-gvern, il-gvern ma swit l-solt. Swit enormement. Għax, they wanted to get on top of it. Ma kienx tor taħħom da li ġara, ġivini għan iftem. L-min swit, l-kontrattur swit? Mux ekku. Mux ekku. U l-obbligu kien fuqom. U l-gvern ma daħalx għal dak l-obbligu, ma kompensomx, ma xej. Ġiviri, il-gvern nifaċilitalhom, per eżempju, li jisselfu coaches Maltin, drivers taħħom, għalli n-nies ma jibqawx l-art. Umma ħalsuhom, mhux il-gvern, umma kellhom ħalsuhom. Fl-aħħar mill-aħħar kienet għal daw l-intraprenditori kien falliment il-proġett. Iva, però kienu impenjati illi jibqgħu u li they turn it around. Kien falliment finanzjarju. Finanzjarjament, falliment finanzjarju, però qatt ma abbandunaw. Il-gvern Labour Party kaċċihom. U meta keċċihom kienu diżappuntati ħafna. Mhux kienu qed jagħmlu flus minnu, because it became a matter of pride, ifhimni dan hija kumpanija internazzjonali. Sida kien id-Deutsche Bahn. Aħna ma selnihomx. Min kien sida? Id-Deutsche Bahn, l-ikbar kumpanija ta' trasport fid-dinja.
Deutsche Bahn il-Railway Company Ġermaniża. Arriva hija sussidjarja ta' Deutsche Bahn. So. Arriva stess kienet topera dak iż-żmien f'xi 20 pajjiż tal-Ewropa. U kienet sussidjarja tal-kbar kumpanija ta' trasport fid-dinja. Niftakar kelli meetings ma' Deutsche Bahn stess, mal-proprjetarji, wattilhom isma' intom qed taħsbu li titilqu. U da għallu li nitilqu xiex. Tħallna nija, ħanamluha. Tħallna nija, ħanamluha. Qed imbagħtu, qed noħorġu flus minn ġewwa, però u fimni ġifieri Ma f'xi punt irpilja s-servizz? Nifhem li ovvjament fil-bidu kienet kważi impossibbli. Fir-reputazzjoni tiegħu ma rpiljax. Imma Kwalità? Fil-kwalità tas-servizz, fil-limitazzjoni, għax imbagħad l-iżbal li ieħor. U issa l-iżbal li nassumi r-responsabilità tiegħu jien mill-bidu sal-aħħar. Il-servizz mhux tal-li rpilja, tal-li kien bil-bosta ħjar minn dak li kien hemm qabel, u r-riżultat kien jidher immedjatament mit-traffiku li kienet jiġbur. Però kien ħafna inqas mill-aspettattiva ta' x'kellu jkun is-servizz. U ta' dak jien responsabbli. Għaliex jien tajt lil pubbliku, jien kont il-wiċċ ta' dik ir-riforma u għalhekk fimni ġifieri kienet l-aħħar inizjattiva tiegħi fil-politika. Llum jekk noħroġ għal tlab tal-boċċi tal-RND, żgur ma nitlax. 10 snin wara. Il-gallipoli tiegħi qatt mhux se tinħafil lili. Affarijiet li jiġru. Gallipoli kienet il-missjoni ta' Churchill u. Nispjega l-analogija wara. Jien kont mhux biss determinat illi ssir din ir-riforma, jien kont entużjast ġenwinament tar-riforma. Frankament għadni. Ġina ġenwinament inkwetat kont dak iż-żmien u għadni sal-lum. Illum dawn l-inkwiet jixxerjaw ħafna nies, però dak iż-żmien ma kienx moda fl-ambjent politiku fuq id-dipendenza ta' dal-pajjiż fuq il-karozzi privati. Ġenwinament. U allura jien kont entużjast. Ir-risposta meta kont tajt lin-nies isma' tmux bil-karozza għax-xogħol, jekk tmur il-belt kuljum madonna karozza inkollu twaslek. U kien jgħidlek ma ħaddini l-karozza tal-linja, jiena ġemmajt biex nixtri l-Audi. Anke xtrajt il-Ford Focus. U ħadd itfani f'dak trakk li kien tal-militar u għamlu l-erba' ħadit itfuqu fin-1945 u ħammur f'dak, ma tarax ma mmurx f'dak. U allura, sinċerament, tisma, jekk nibdlu għad il-ħaġa, jekk jirna xilna konvinċi l-gvern, jekk jirna xilna n-negozjaw ma da sidin, jekk jirna xilna namlu dil-bidla li qasmintof marna xilu jamela, il-ftit nies l-lum imorru kull-jum bil-karozza għal-belt, jirna xilna nċaqalqu fuq il-karozza tal-linja. L-entuzjazmu tiegħi għal dik ir-riforma kien ġenwin u sinċir. U mort imbiħħa l-pajjiż. U l-pajjiż tra. Il-vim ma naf il-ħadd li kien jgħid ħalli fis-sidin tal-karozza tal-linja. Le, taħjar nżommu li għandna, speċi, ma rridux karozzi air condition, ma rridux rotot iktar frekwenti, ma rridux li s-servizz jibqa' mhux jaqaf fis-7 ta' wara nofsinhar, fis-sajf ukoll, imma jibqa' sa 11 ta' bil-lejl. Jien ħanejdlek Malta jgħajruni ħafna fuq trasport pubbliku. Għawdex, rridu jagħmlu li monument bit-trasport pubbliku għax il-karozza tal-linja kienet taħdem mill-imġar sar-Rabat u forsi kienet tmur tinżel darbtej mar sal-forn. Fl-4 ta' wara nofsinhar kien jaqaf kollox. Illum it-tfal, mhux illum fl-aħħar xahar snin. It-tfal jużaw karozza tal-linja, joħorġu bil-karozza tal-linja għaliex twassalhom kollhom kien Malta wkoll ta' ġifieri. Is-servizz kien jieqaf ħafna rħula fis-7:30 fit-8 ta' nofsinhar. Ħadd ma qal hekk nixtiequ nkomplu, kulħadd ħafna nies kienu entużjasti għaliha, u allura bħali kulħadd kien diżappuntat. Why did it fall short? Kif għext ma dak id-diżappunt kif għextu? Ftit mistħija, diżappunt, frustrazzjoni. L-iktar diżappunt jew mistħija? Kombinazzjoni minna f'mażentom xu ġifieri kien hemm mistħija. Kien hemm mistħija li x'jiena wiċċi kien hemm u allura speċi betilna xi ħaġa xtrajniha u qajtanneku. Tifhem, ġifieri issa hemm element li kienu fil-kontroll tiegħi. L-aspettattiva jien tellajta. Jien misni kont politiku iktar bil-aqal, iktar milli promotur ta' riforma ta' trasport,
U politiku bila għall-aspettattivi tiegħek iżommokaw biex tajdlu grazzi għax ittieħek. Mhux tajdlu ħanamlu hekk u jgħidlek ma donna għarġamilt. Il-disappunt imma però għaliex hemm żewġ elementi, hemm dal-element tax-xufiera li ma tfaċċawx u dak kien żball tattiku. U li kellu konsegwenzi wkoll. Jiġifieri aħna milna xi ħaġa li ma saret imkien. Il-privatizzazzjoni ta' trasport pubbliku saret f'ħafna pajjiżi. Ġifieri li jinbidlu s-sidien minn sit għal ieħor. Però qatt ma ġara li jintbdilt l-infrastruttura kollha ta' trasport, għax aħna d-diżin ta' trasport tagħna kien magħmul fuq il-fatt li x-xufier jieħu l-karozza torqod miegħu d-dar. Kulħadd kien jipparkja fil-garaġġ tiegħu joqgħod fiha fit-triq tiegħu tiftakar. All right, mela allura meta nbidel dak, aħna kellna nagħmlu xi ħaġa li qatt ma ssir. Niskrapjaw sistema sħiħa. U nibdew illum law jinnna fit-tieni ta' Lulju. U jisbaħ it-tielet ta' Lulju u jkun hemm sistema totalment differenti. Dik it-trasformazzjoni qatt ma ġrat. Mela allura mhux biss aħna u x-xufiera batew minna, imma l-operatur is-sottovaluta. X'kienet jiġri? L-operatur xtara ħafna operazzjonijiet oħra f'pajjiżi oħra, u mbagħad tibda tibdel, tiftakar meta l-HSBC xtara l-Midmed? Il-Midmed baqa' Midmed, mbagħad biżmien l-ewwel bidlu l-logos, mbagħad bidlu l-proċeduri ta' tranzizzjoni. Clean break. U allura x'jiġri mbagħad? L-iktar waħda li jsemmuli pereżempju, il-famużi Mendi buses. Kien jisu għamilna kienet deċiżjoni tal-operatur, mhux tagħna. L-operatur jara l-liġi xtajtu x'tib ta' karozzi huma permessi f'Malta. Ma intom ma kellek l-ebdajiet fuq l-operatur, speċa jekk tara l-operatur jagħmel deċiżjoni ħażina. Naddilu l-kumment, ma sakemm qed joqgħod mal-kontrattu joqgħod mal-liġi. Ma tjagħmel xejn ħażin, jiġifieri jekk il-kontrattur għam filgħodu qal ħanġib id-double deckers. Il-liġi f'Malta ma tħallikx isuq double deckers, għaliex m'għandniex regolamenti li jisom muttan il-żoljen biżejjed, u allura xaħta ħajkolha. Right, jew xi cables, eċetera. Però ra liġi għaliva f'Malta dawn it-tip ta' vetturi, ġifieri mhux li jkunu biss ta' 16 metru, ma li jkollhom l-articulation fin-nofs. Dawn huma permessi. Fil-fatt f'Malta għandna skos minnhom, ġifieri kull darba li tara trailer tal-krejnijiet, eċetera, dawn kunu kbar, trainer tal-containers. Il-fiżika l-istess, biex. Mijiet minnhom, mijiet kbar. Daw ġabu 50 bendibus. U kien hawn massakru f'Malta, imma l-problema mhux il-bendibus. Il-problema li kien xaw drivers jafu jsuquhom. U ħanejdlek, jgħatlek immu diffiċli tintefa' wara trakku tibda suqu. Meta dejjem immaġina tintefa' wara xi ħaġa 16 metru. Li meta tirriversja ċertikolata, jekk minna li ksejjer law tmur lem. Però żball stramp minn xi ħadd li mexxi speċa minn kumpanija li żball stramp u diżappunt. Żball stramp diżappuntanti għall-aħħar, però jiġi mill-fatt illi ma kien hemm l-ebda mudell u esperjenza fil-proċess ta' acquisitions ta' trasport. L-lezzjoni Malta kienet illi jent tidħol mill-qiegħ u tagħmel xi ħaġa. Mela, ħanwaqqafna għal poddata u hekk momentarjament għax għaddew naħseb kemm għadda ħin s'issa. Għaddew satejn u nofs. U issa naħseb ħajkolli nagħmel xi konsiderazzjonijiet vis-a-vis speċjal punti l-oħrajn li nixtiequ naqbdu għax fadilna qisu naħseb sija u nofs li nistgħu niġbdu. Le, imma naf li l-aħjar naqqas xi affarijiet speċta biex kemm taħseb baqalna ħin bejtu your ways? 1 minutes, ġifieri kważi satej, u hija rib is-satej. Mela, isma, ħanifqu, eżatt, mela, ħanifqu momentarjament, għandek ċans tmur il-toilet, mux jien. Sejjer, pero tiġiġ mija. Ma naħseb. Morru fl-imkien ġiviri Le, id-daqs ta' toilet ma jippermettix. Jarni uħxu. Komunikat ta' 30 sekonda kollox kemm infakarkom li dan l-episodju ġimi ġib lilkom kemm minn sħabna tal-Ecaps li jekk tirreġistra fuq l-app tagħhom għall-Ecaps Circle tista' tibbenifika minn skontijiet fuq vjaġġi b'xej u ħafna ħwejjeġ ta' din ix-xorta kif ukoll mid-Derek Meats li għandhom legat trement fl-industrija tas-suq tant li fl-elenku tal-klijenti tagħhom isibu wkoll lir-Reġina Elisabetta u lil-Lord Mountbatten. Lura l-poddata. Merħba lura, x'qed jidhirlek met-taħdita s'issa?
Għawadni. Għadek bieċa sija. Mela. ċetidir l-ekint li jott. Jien, etnuħu għos li nsir nafek, kelli ħafna biases fuq, ġifiri, naħseb nistan li anka meta bħed konni ġil-protesti u konna rak. I rub people the wrong way. U kont nitwarrab minnek, ġifiri, minnek u nista madwarek. U fil-fat, issa fuq naqa fuq ek ħanaqbala. Fuq kemmin antipatku. Le, mux eżat. Mela, ħaniprofa nibni dan il-punt mod kem jista' jkun mirqum li ma tħallix ħafna spazju għal sfumaturi li speċa jħallu dubju. Mela, naħseb xi ħaġa tema oħra li hija problematika speċta fl-arena politika Maltija hija dil-karestija assoluta ta' oġġettività morali fej għandek kodiċu morali għal partit tiegħek, mbagħad kodiċi ħafna iktar rigoruża u diffiċli għal partit li opponik sewwa. U l-konsegwenza ta' diki li it-taħdida politika tiddevolvi b'mod li bil-kemm tisboq fil-maturità taħdida jew konflitt bej żewġ tfal tal-kindergarten speċta jien għamilt hekk imma inti ara x'għamilt. U dik għalija waħda mill-punti l-iktar diffikultużi l-aktar problematiċi biex ta' diskors politiku. Ma dik ħanitfaħħa hemmhekk bħala sfond. Sewa. U issa ħanitkellem naqra fuq xaħat li huwa pjuttost qrib tiegħek. Jason Azzopardi. Sewa. Ovvjament intom qrib ta' xulxin timmilitaw fl-imkien, eċetera, eċetera. Jason huwa fil-fema tiegħi l-iktar bniedem voċiferu l-iktar membru parlamentari voċiferu kontra l-korruzzjoni, mleħen li bla dubju fl-istat li qegħdin fil-parlament fil-qagħda parlamentari neħtiġuh. Però it-taqtija fl-arena pubblika mal-korruzzjoni qiegħda tintilef. U b'konsegwenza u anka għal raġunijiet oħrajn, anka jiena ftit xettiku ta' Jason Azzopardi wkoll. Nixtieq nagħmel naqra analiżi tiegħu miegħek. Mela, jiena għadu ħafna affarijiet fuq Jason Azzopardi, anka għax ħanelek għalfej. Anka għax ġili ngħid xi affarijiet jiena fil-pubbliku. U għedu li għax ma tarax tal-qabar ta' Kristu, għax ma tarax tal-fekruna, għax ma tarax eċetera, eċetera. Ivri, jiena sa ċertu punt ikun hemm min jistidinni biex inġor salib ħaddieħor li. Kif qed tagħmel intlili? Nixtieq le bħalissa mhux qed ngħidlek, mhux qed nattribuxxi ħtija lejk sewwa. U kien naqa' kumment defensiv li ma karatterizzax il-bqija tal-konverzazzjoni dak. Però prepara ruħi. Bnejt qed tibni każ. Le, u naħseb każ li importanti li nitkellmu dwaru. Okay. Sewwa. Jiena fil-bidu meta għatlek nixtieq li jkun hemm li nsibu common ground u għatlek li mhux se tkun faċli u li ħad tkun sinċira. I meant it. Issa, mela, Jason Azzopardi, naqbdu ġraja waħda li tal-famuża tal-qabar ta' Kristu sewa. Mela Jason Azzopardi għamel dak li jena nekkonsidra għat pjuttost puerili naqa meskin li speċa ta' xempel rejfenek, għallus ma jena sejri Tel Aviv ta' li impliċitament da għet jitolbu speċa jtieħ dil-btala rigal. Semmek, toġobni l-ħaġa? Le. Minstab li kiser il-kodiċ tal-etika? Iva. Dik il-ħaġa toqgħod sew maġon? Le. Hemm ekwivalenza morali bejn dak li għamel Jason Azzopardi u jinnaf membru parlamentar li ġbor 9,000 minant negozjant biex umbat, jew għajnajdu memx kawzalità, memx korrelazzjoni. Qudiem udjenza Ewropea u jgħid li elektroka żgur ma kellex taqsam ma' tiltelefni. Hemm dik l-ekwivalenza morali fucking ovvja li memx. Sewwa. Issa, u anzi min jgħid li hemm huwa jew giddie propagandist qarri u
dispeċi nismer dik ix-xorta ta' nies. Jew inkella qed jiġi manipulat minn dawn in-nies. Però mbagħad hemm l-istorja ta' partikolarment ta' din l-istorja qed nitkellmu dwarha, Jason mbagħad jkun qiegħed fuq il-programm Extra ta' Salvu Xavier Balzan. U Xavier jisaqsih jgħidlu smajlu inti l-familja Fenek ġili tawk xi ħaġa u jgħid le. Ma jgħidx le eżatt, l-ewwel speċa jisfen naqra madwara u meta taraħ ovvjament dat jidher skomdu. U hemmhekk kellu l-opportunità li speċa jkun sinċir u ma ħadix. U hemmhekk jaqgħad del fuq l-audit morali ta' Jason Azzopardi. Jason mbagħad jagħmel ħaġa oħra li jiena għadni sissa ma nistax nifhem għalfejn għamela. U anzi kważi tinstema' isa xi ħaġa mill-Joseph Muscat playbook fejn da mar fuq il-Facebook page tiegħu u saħaq li din hija ħrafa infasla mill-edewwa tiegħu biex jiddiskreditawh u spiex ta' b'konsegwenza jiddiskreditaw din l-imħrafa ta' Tel Aviv. Okay. So, biex jiddiskreditawh mill-xogħol li jagħmel. Issa, il-problema li nofs dak l-statement huwa veru. Għamluha biex jiskreditaw. L-edewwa għamluha biex jiskreditaw il-Jason Azzopardi u b'konsegwenza xjafu wkoll dawk l-edewwa bli uħut minnhom huwa edewwa tiegħi u tiegħu wkoll. U tu meta jiskreditaw dak li qed jgħid Jason qed jiskreditaw dak li qed jingħad b'nadi oħra li jixbaħ ukoll il-Jason. Il-problema hi li n-nofs ieħor ta' dik l-istqarrija mhuwiex kitba, mhijiex ħrafa din il-ħaġa. U speċa biex nużaw forsi l-analogija u li ħob jagħmel Jason Kristjani, speċa għek tfakkarna għaf San Pietru li ċaħat il-Kristu 3 darbit. Iktar minn hekk li u jdina u hekk fej ferra inħoss li ma fxħoss nifsit mitlu fuq għal-affari, għax jiena għandi udjenza, sewa inti għandek udjenza, u taf x'relazzjoni hemm man-nies li qegħdin fl-udjenza tagħna li hemm ħafna fiduċja. Il-fatt li Jason kien komdu immur fuq il-paġna tal-Facebook tiegħu fejn jaf li hemm ħafna nies li qed jafdaw dak li jgħid u qed jużawh bħala xi xorta ta' kumpass morali. U jikdeb, jaf li qed jikdeb u jikdeb, għalija hemmhekk għandi hemmhekk jibdew il-problemi spiex l-affarijiet l-oħrajn huma spiex ta' sa fej ħada l-ostra vjaġġ spiex mhux se nivvutalu żgur għax ma toġobniex dik ix-xorta ta' politika. Però mbagħad ishom l-affarijiet kellu ċans iwaqqafhom u ma milix. Issa meta dik il-ħaġa żewwiġa ma dak li Jason jirrappreżenta sewwa bħal madna l-ewwel huwa l-iktar MP voċiferu kontra l-korruzzjoni. Issa l-affarijiet immultiplika ruha sa tali punt li l-ipokrezija mbagħad tibda toħnoq il-bqija tal-proġett. Ġifieri tibda tidwi. U issa jiena u oħrajn bħali speċjalment minix alla ċekka vara. Iridu jgħodu jikkontendu ma daw it-rows li għodu għedulek għax ma tarax il-qabar ta' Kristu, eccetera, eccetera. U f'dal punt, biex ta' Jason jisir liability għal-proġett. U naħseb li meta mbagħad dik il-ħaġa kollha iżewwiġha ma' dil-problema kbira ta' oġġettività meta niġru għal ħwejjeġ morali u etiċi. Hemmhekk naħseb jiena nħoss li hija antipatija ġustifikabbli li nħoss. Ġifieri jiena nifhem tal-bniedem li żgara u nerġa' nisħaq m'hemmx moralità, m'hemmx ekwivalenza morali għal l-affarijiet kollha li għamilna. Imma l-fatt li kellu ċans jiskuża ruħu jgħid hija dak il-vjaġġ ħattu għaxi fil-fatt
relevanti fl-istorja vida jiena kif nifhimha jien. Il-mument li sar jaf li da se jkun l-avukat parti ċivili tal-familja Garwana Galizja, da kellu jgħid isma' men. Full disclosure, jiena darba minnhom ċempilt il-dalalla u tlabtu hekk. Jien niskuża ruħi, nixtieq inkompli niġġieled it-taqtija u ħanimxu minn hawnhekk. U kienet tkun, anzi kienet tkun fucking ġest nobli. Li hu jgħid isma' jiena nifhem li jiena parti minn dil-kultura mnejka ta' mhux esatt klientelizmu imma li hemm speċta dan il-conduit faċli bej ċerti negozjanti u l-politika. U żbaljajt, mhuwiex ġnub mejjed, nkomplu minn hawnhekk. Imma dik il-ħaġa m'għamilix. Naħseb tagħti wisq munizzjoni lil min qed jipprova jfixkel traġitt ta' dal-ġens li l-verità. Ħanajdlek sensiela ta' affarijiet, però ħnibda fuqja bil-Jason Azzopardi. Bl-ikbar sinċerità, jiena jiddispjaċini li l-imperfezzjonijiet tiegħi huma riflessjoni fuq il-kawża. Li l-imperfezzjonijiet tiegħi huma riflessjonijiet fuqi. Illi il-passat tiegħi dak li għamilt fej kont, l-attitudini tiegħi, il-personalità tiegħi, illi dawk jenna fissru li jinti jekk tarani fit-triq tevitani, anki meta tnajt xi ħaġa li taqbel magħha u ġejt protesta meta jinsejjaħtlek. Imma niġi għax tant naqbel mal-protesta li ġej minkejja Manuel Delija, mhux minħabba Manuel Delija. Sinċerament jiddispjaċini, għax inti ġejt. U naf li hemm ma ġiex għax hemm Manuel Delija. U jiddispjaċini mhux għax jien qed nitlef. Jien naf sosteniturja u relazzjoni u xi ħbiberija. Dak jiddispjaċini ma dak il-problema tiegħi. Il-konsegwenzi tal-imperfezzjonijiet tiegħi insofrihom jien. Imma jiddispjaċini għax tbagħt il-kawża li veru sinċerament nemmen fiha. Jien marrit u naf li tiġri, marrit il-ħadd li għax jien imnejjek jien jgħid jiena mhux se noħroġ nipprotesta biex jirreżenja Joseph Muscat. Jiena nixtieq li hemm xi ħadd ieħor illi kulħadd jaħseb li mhux imnejjek biex ikun hemm kull min jixxerja l-kawża tiegħi għax qiegħed hemm għal dik il-kawża. Mela jiena nirrikonoxxi l-imperfezzjonijiet tiegħi x'irid inkun għami. Alright? U min ma jiffanzjanix u ma jgustanix mhux neċessarjament għandu tort. Jiġifieri ili nerfa' is-salib tal-aspetti ħżiena tal-karattru tiegħi. Omri kollu. U ġajt nies wong sħara li n-nies jien ma kellix is-saħħa morali li nippreserva l-ewwel żwieġ tiegħi. Jien responsabbli ta' dak il-fatt. Ġalt il-min weġġa. Weġġajt. Ġifieri naf li inkapaċi nweġġa u sinċerament issa għal-kawża tal-ġustizzja, għal-kawża tat-talba il-defnit il-familja tagħha jiena taw li ħaqhom, illi Malta titgħallem minn dil-mostrużità ta' żball li għadna tnejxu bih, jiddispjaċini ħafna illi b'emili u bil-karattru tiegħi jien ta' żvantaġġ għal dik il-missjoni li nemmen fiha jien. Issa nista' nagħlaq ġo kaxxa jew nista' ngħid kif tajt kull jum meta tqumu. I want to be a better man. Ġifieri nixtieq li impatti ta' dak illi għandi għalfej jiddispjaċini għalih, però għandi għalfej jiddispjaċini. Issa fuq Jason Azzopardi. Għatlek l-ġumat qabel għatlu l-Daphne Caruana Galizia ktibt artiklu. The problem with Daphne Caruana Galizia is that there's only one of her. The problem with Jason Azzopardi u hemm oħrajn. All right? Hemm oħrajn. But the worst problem hija li he's a seriously rare breed. Mingħajr ma meri xej minn dak li għattint fuqu, għal żewġ raġunijiet. Waħda jekk irid jiddefendi ruħu, jiġu jiddefendi ruħu. Right? It-tieni għax hemm affarijiet li mhux post niddefendihom. Però inżid ma dak li għattint fuqu, affarijiet oħra li rrid ngħid fuqu. Illi ir-riskju li qed jieħu kuljum, il-kuraġġ li qed jieħu kuljum.
biex jitkellem fuq nies li ju jaf li ġa waslu biex joqtlu il-minijat ostaklu għal dak li jridu jagħmlu, huwa xi ħaġa li naf li ħadd ieħor ma jagħmilix għax m'għandux il-kuraġġ miġnun ta' Jason Azzopardi. Jiġifieri li jaf Jason Azzopardi ma jafux biss, però jien naf min jaf dak li jaf Jason Azzopardi. U għax jew għax jibża, jew għax jagħmel kif għattint, ma jiena mhux qed naħseb għat-tfaqlu, u naħseb għal-ġob, u naħseb jew għax huwa kompliċi fil-ħażen li Jason Azzopardi jaħdem biex jikxef. Jew twit, jekk mhux jaqbeż għalih, jekk mhux jitħallas biex jiskreditah. U meta tiskredita lil xi ħadd, ma tiskreditax billi tikdeb fuqu. Tiskreditah billi taqbad verità. Alright? U tpoġġiha barra mill-kuntest tal-kompletezza tagħha. Għax taħtabt kulħadd jinten, fuq l-intina. Is-Super One għal One TV għadda minn kampanja jitkellem fuq il-fatt li jiena inħammeġ it-triq tiegħi bil-ħara tal-klib. Issa, ġraċi darbtej biex ngħidlek kollox. Jien kelli ġi klib isandi wieħed. Li daw għalhom il-vizzju. Jekk ikun sar il-ħin biex noħroġhom, imorru jinqdew fuq il-bejt. U l-katusa tal-bejt tagħti għatri. Uġili, xi darbtej għamlet ix-xita, u sakemm minn dunajt, kien hemm il-ħara tal-klib tiegħi fuq il-bejt. U xi ħadd tikkomplejnja. Kallu raġuni komplejnja. Di f'daqqa waħda spiċċat materja ta' interess nazzjonali, kaverjata xi 4-5 darbiet fuq it-television. Sħiħ fuqha, jisni niddampja. Inċident li ġara darba darbtej illi ma jirriflettix tajjeb la fuqi u laqas fuq il-klib tiegħi msiren li huma totalment innoċenti. Biċċa verità tintuża biex tiskredita mhux m'għandux jaqsam mal-kidbi. Li biċċa mill-istorja ta' Jason hija biċċa verità. X'hemm minna li Għanilek, jekk qed tissemmi fuq ta' Tel Aviv, il-fatti jirriżultaw illi dan mar vjaġġ Tel Aviv, tkellem fuqu qabel ma' Ray Fenech, u jgħid li meta mar biex iħallas ma natax kont. Alright? Nixtrija 100%. Ħanilek għalfejn nixtrija. Nixtrija għaliex żewġ raġunijiet. Waħda, il-chains bħal Hilton ikollhom arranġamenti ma' xulxin għal dak li għedu l-VIP treatment. Ġifieri kif da jgħinu biex jibbukja man-naħa l-oħra u jgħidlu JVIP, mela JVIP u għandna kamra u ntu ilu, eċetera, eċetera. Dawn affarijiet li jiġru kollu. Mhux mal-ministri jiġru, mhux neċessarjament mal-ministri u mad-deputati, jew biex daw jiġru. Imma għalfej ma ċempelix il-brejxil tar-roks, għala ċempel. Mhux qed niskużah, inti saqsejtni, x'inhi l-biċċa verità u jien qed ngħidlek bħala fatt jirriżulta li ċempillu qabel. U l-iskuża bħala fatt jirriżulta, l-iskuża tiegħu hi li kien viċin u kellu kuntatt u rid jasal għall-booking biex jirranġalu għall-booking biex ma jmux direttament. Dik tista' tkun skuża biex qed jiġbed spaga u fil-klim tiegħu mhux biex noħodha b'xejn, ma biex noħodha għax kien se jkun diffiċli nsib booking u dak peress li Hilton ma' Hilton kienu jirranġaw li. Alright, ħażin, tajjeb, bħala fatt ġara. Bħala fatt tajjeb ġara u poġġih f'pożizzjoni imbarazzata għax meta tkun qed tagħmel dawn il-kampanji, dawn il-veritajiet sa jitpoġġew fil-kuntest li jiskreditaw il-veritajiet l-oħra li inti taħdem fuqhom. Mhux hekk. U hekk ġara lilu. Issa meta tkun fil-ħajja pubblika tittoqgħod ħafna attent. Mela jiena niftakar semmejtlek dak il-biljett tas-sinema battu lura. Imma issa ejja nkunu onesti u jkollna konverzazzjoni ma' Manuel Deli għandu 27 sena u rċieva 2 free tickets, kienu jiswew kien xi 450 dak iż-żmien. All right? Kont nagħmel ħażin kieku ħadd il-girlfriend biex nara film bihom. Ma kienx tkun l-ar ħaġa li qatt stajt tagħmel, all right? Seta' tintuża ħażin fuqi. Forsi, u kif għatlek ġifieri jiena l-iktar ħaġa li urtatni mhijiex jekk li għamilha. Ħanti koħra. Kont responsabbli biex nċaqalqu l-Monti. Il-Monti tal-Belt kien Sadamerikanti u ridna nċaqalqu l-iktar parti l-isfel Sadamerikanti. U kont nitkellem ma' xi 2-3 tal-kumitat li kienu jirrappreżentaw. U ġabu li ġiex omos biex iħalluhom li.
Għattalum, ħoddu għam l-ura. Ma kienx ġenerozita. Kienet xi ħaġa biex jikkompromettuk fuqha. Fil-fatt wara, meta ċaqlaqt il-Monti, il-Kummissjoni ta' kontra korruzzjoni batet għalija għax sar rapport anonimu li kont korrott fiċ-ċaqliq tal-Monti. Issa jinqas ġiex ħomos ma' ħadd u fil-fatt il-Kummissjoni ta' kontra korruzzjoni ma sabet assolutament xejn u birkitni u batitni lem. Però staduni. Meta jiena u sirna nafu bil-booking ta' Tel Aviv. Jiena u sirna nafu għax min kien jaf dak il-booking rrid jgħidilna. It-siju ta' Jorgen Fenech. It-siju ta' Jorgen Fenech li għamlu dak l-arranġament ridna nkunu nafu. Refaħħa fil-komma għalli jista' jkun. Refaħħa fil-komma fi żmien fejn Jason Ozzopardi mhux biss ma kienx jaf li ħajrappreżenta l-familja ta' Defni Karmal Galizja, ma kienx jaf li n-neputi ta' dak il-persona li ċempillu għallu ranġali għall-Lukanda. Kien sa joqtol il-Defni Karmal Galizja. Allegatament, denies all wrongdoing, etc. etc. All right? Però faħħilu fil-komma. Jiġifieri fil-verità antipatka kemmi fil-politika tkun antipatku. Għaliex jiġu jdendlulek mhux biss neċessarjament għax jafu li dak il-ħin sa tieħu xi ħaġa, jew dak il-ħin sa jixtruk, imma xiridu joħolqu l-obbligazzjoni. U in-nies. Ma jiswaw Jason ma rfittxaw l-obbligazzjoni. U għegħen miex liktar ħaġa li d-dejaqni lil. Jien liktar ħaġa li d-dejaqni hija the doubling down fuq il-gidba. Tinqabad f'dawn, inqabad f'din is-sitwazzjoni, ma ħarix tajjeb minna, u kieku jinfloku. L-ikbar soba li jkolli, l-ikbar ħaġa li nagħti bissiq li l-nifsi għalija, hija li minħabba fek. Qed nitkellmu fuq it-trip ta' Tel Aviv ta' Jason Ozzopardi. U ħafna nies li kolli konversazzjoniet magħhom li mhumiex nies partikolarment partiġani, jgħidulek u dawk kollha l-istess. Għax imbagħad f'daqqa waħda. Ekwivalenza falsa. Hija ekwivalenza falsa, ma aħna rridu wkoll naħseb aħna wkoll irridu napprezzaw li l-maġġoranza tal-elettorat m'għandux il-ħin li għandna jiena u inti biex naħsbu fuq dawn l-affarijiet u jikkategorizzaw l-affarijiet. Però ħanejdlek xirdu napprezzaw u li dal-pajjiż għadu mhux qed japprezza. U li l-infrastruttura politika li għandna qed tagħmel minn kollox biex ħadd ma japprezza. Li f'Malta għandna l-mafja. U mhux qed niċċajtaw, mhux qed nasaġeraw jew niddramatizzaw, qed nitkellmu fuq nies fil-politika, fil-biznis leġittimu li jimpjegaw in-nies u li nammiraw ma ximpjegaw in-nies u fuq il-kriminalità ta' taħt l-art, illi huma kuntenti u li għamluha u repetutament għamluha, illi meta jridu jwarbu xaħat minn nofs, jintimidawh, jedduh, jużaw il-liġi, jużaw il-qrati, jużaw il-pulizija korrotti biex jintimidawhom u jekk jibqa' ma jnexxilhomx joqtluh. U Jason Ozzopardi qed jiqfilhom. Mhux waħdu qed jiqfilhom, però wieħed mill-ftit fis-settur mnejn ġejnu li qed jiqfilhom. U frankament, il-fatt li ma ħassux obbligat għax xi darba xi ħadd tagħmillu pjaċir. Illi jiqfilhom, illi jibqa' jiqfilhom, illi ma ddejjaqx jiqfilhom minkejja li xi darba xi ħadd minnhom għamillu pjaċir. Għalija huwa xi ħaġa li rridu nammiraw u xi ħaġa li rridu nipproteġu. Għaliex pajjiżi oħra fejn iġidu l-mafja, l-Istati Uniti, l-Italja, l-istess tip ta' mafja. In-nies li jġildula mbagħad il-mafjużi tajru minn nofs, meta qatlu l-Defni Karmal Galizja għalhekk qatluha. Jiġifieri meta kienu joqtlu l-xulxin ma konniex nagħtu każ, kienu kunu karozza bomba kull 3 xhur. U kienu ngħidu traffikant joqtol traffikant, tu speċi jagħmlulna pjaċir. Nifrankaw noqgħdu nħallsu l-pulizija biex ifittxuhom. Sakemm qatlu Defni Karmal Galizja kienet uffiċjal tal-Istat. Kienet qed tirrappreżenta l-Istat, mhux impjegat mħallas mill-Istat, imma kienet tirrappreżenta l-Istat illi bil-ġurnaliżmu tagħha kienet qed tiġġieled il din il-mafja. Il-maġistrat u l-maġistrati li jmexxu l-inkjesti f'dan il-każ u fil-każ tal-korruzzjoni, il-prosekuturi, il-pulizija, l-ispetturi tal-pulizija, illi l-bossis tagħhom kienu n-nies, il-kummissarju, Lawrence Kutajjar, id-deputat tiegħu Silvio Valletta, li tkeċċew mill-pulizija. U li issa wieħed diġà ta' Raymond Aquilina li għaddej minn proċeduri kriminali, dawn huma band cops, dawn huma il-pulizija korrotti. Il-pulizija li kienu taħtom,
illi marru jiġġildula l-mafja li resqu n-nies min qed jipproteġihom. Min qed jassigurana li mhux sajtajruhom min-nofs? Min jgħat magħhom bil-lejl? U meta naraw kemm hu voċi M'hemmx infrastruttura madwar dan-nies. Aħna f'Malta maħniex armati istituzzjonalment biex niġġieldu l-mafja. Untik ftit eżempji ta' ġifieri. Il-proċess ta' Alfredo George de Giorgio. Arrestati 6 ġimgħat wara li qatlu l-Defni Caruana Galizja. Ġifieri fl-4 ta' Diċembru tal-2017. Qegħdin fl-2021 u għad m'għandniex data għal ġuri tagħhom. Ma nafux meta sa tisma' il-każ tagħhom ġurija. Aħseb wara ta' Jürgen Fenek, aħseb wara ta' Maksar, eċetera, eċetera. L-evidenza kontra Jürgen Fenek tinstema għal seduti ta' 3 sigħat, 4 sigħat, darba kull 3 ġimgħat. Isna m'għandniex nagħmlu. Għaliex għax il-maġistrat illi frankament li qed tisma' tal-proċess iktar minnek u iktar minni taf il-periklu tal-evidenza li qed tisma' tal-proċess li qed tisma'. Taf li nies illi u ejja ngħidu għadu preżunti innoċenti Jürgen Fenek, però raġonevolment tissuspettaħ li diġà qatel, right? Din għanda fideja il-mezzi li l-dat tfawmlu l-ħabs. Jew għalmenu tipprepara biex ma tkun hemm bil-ġuri tmur għamlu l-ħabs. Tajt li ma tqumx fil-ħodu tajt tisma' jiena nisma' dal-400 każ differenti għax kollha qudiema l-kawżi kollha. U da partikolari huwa verament perikolus. Taħseb li għandu jinstema bl-istess mod fl-Italja, fl-Istati Uniti fejn jiġġieldu l-mafja fil-postijiet differenti. Għandek proċessi apposta l-mafja, għandek infrastruttura ta' protezzjoni għall-uffiċjali tal-Istat kontra l-mafja. Aħna naraw il-prosekuturi illi qed imexxu dan il-każ u ħanibdew naraw ir-riżenji. Ħanibdew naraw ir-riżenji tal-prosekuturi mhux għax jibbiżaw, għax l-Istat mhux jipproteġihom. Għax tħallihom waħedhom jikkonfrontaw l-intimidazzjoni u t-teddid. U t-teddid mhux jgħid minn taħt. Sekonda, eżatt, ġifieri qed tgħid li hemm teddid espliċitu għaddej. Tara online, tara kummentaturi, tara blogger. All right, li jikteb biex jiskredita l-każ tal-prosekuzzjoni, mhux billi jiċċellenġi għall-evidenza tal-prosekuzzjoni, ma bi jiskredita l-individwi. L-istess bħal ma tisma' fuq Jason Azzopardi, ma tisma' fuq il-prosekutur ukoll, tisma' fuq il-pulizija, u tisma' fuq il-ġurnalisti. Bħali wkoll. Tismana l-koll jisna qed nakkużaw persuna innoċenti, jitkellem fisimhom, jitkellem fil-lingwa tagħhom, apertament. Ara, the greatest trick the devil ever pulled was convincing the world it didn't exist. Il-mafja jekk taħdem. Li tikkonvinċik li ma teżistix. La mafja non eżiste. Issa, il-politiċi jgħidulek, hekk għax jgħidulek isma' aħna Malta għalfejn tuha bissi, noqogħdu ngħidu lew il-mafja, nara spiċċajna grey listed mill-FATF dal ħafna diskors, mur David Kaza jitradixxi lil Malta, Manuel Delija jagħti l-intervisti mal-BBC. Ta' għodi tal-mafja m'għandniex mafja aħna u ġenna tal-art. Dik il-mafja tkellmek. Il-mafja tgħidlek li mhux edem. U dawn huma nies il-ftit li qed jiqfula. U allura waqt li kultant Jason Azzopardi jikteb xi ħaġa fuq Facebook. Reġa'. All right? Iva, mela. Imma xbin, I'm not gonna leave his side. Għax ma ħanċaw palu. What makes him so useful? Because he's mad as a mongoose. Għax dak li jaf ma jżommux għalih, mnalla. Għaliex il-tenaċi ta' kif injutli dik il-ħaġa li jaf ma jżommux għalih, kif injutli? Alright, ħantik esperjenza personali. Alright, u nistantik biċċa minna għax biċċoħra ma nistax intijilek, għax intlabt li ma intijilek, xu nispiega lek għalfej, mux li lek biz, ma nistax nitkellem fuq. Nitkellem fuq esperjenza tijaj personali. Taf kem Jason Azzopardi kien jgħid isma' ħansiru nafu il-profondità tal-korruzzjoni, tal-relazzjoni bejn il-kriminalità u l-istat, u kulħadd min jaf biex ġej. Imbagħad meta toħroġ fil-gazzetti qisu qed jagħmlu rapport tat-temp. Għax hekk jiġri, għax ma nirrealizzawx l-implikazzjoni tagħha, però darba kienet fuqi. Meta kont qed inlesti l-ktieb Murder on the Malta Express li tkellimna fuq qabel, jiena u l-kollegi tiegħi konna nafu li Jürgen Fenek huwa s-suspettat tal-qtil ta' Defni Caruana Galizja.
U ntlabna ma ngħiduhiex fil-ktieb. Intlabna ma ngħiduhiex għaliex essenzjalment dak kien jidħol kien jgħix jisu muxu. U il-korruzzjoni fil-pulizija kienet tassigura li ma jiġix arrestat. Min intlabt? Intlabna biex ma ngħiduhiex. U ir-raġuni li ma nagħtuhiex huwa li effettivament qed ngħidulu, isma' inti qed fil-periklu, aħrab lem, jekk ngħidu li. Però inti qrajtu l-ktieb, meta taqrah il-ktieb u tara daw il-karatteri kollha, finalment tarana nazzeraw għal fuqu mingħajr ma nakkużawh. U l-mod kif nazzeraw għal fuqu huwa mistoqsijiet li saqsejtu jien. Jien ktibtlu mistoqsijiet għatlu tista' tispjegali kif Alfred De Giorgio dali qatel il-Defni Karmal Galizja allegatament. Daħal b'500,000 l-kazino tiegħek u ħareġ bihom kważi kollha. Għax ħadd ma jidħol baxalliri il-kazino u joħroġ baxalliri. U dal-persuna suppostila unemployed mill-81. U tista' tgħidli meta kellek tagħmel it-test tal-provenjenza tan-900,000 tiegħu kif ikkonvinċik li dan 900,000 lira cash, 900,000 euro cash, kienu tiegħu u ma kienux illeċiti. U t-tweġiba tiegħu ma tweġibniex u qabbat l-avukati tiegħu, ħafna retorika intimidatorja li tkun tibża minnhom dawn l-affarijiet. Ma tiktibx. Fortunatament kelli pubblikatur miġnun biżejjed, Joe Mizzi, illi ma beżax laqqas u pubblika. Però waqt li dak l-account naf jien, kienet jagħmel xi ħaġa li ma konx naf biha, u mbagħad ħarġet mill-leaks, miċ-chats tat-telefon tiegħu. Da jikkomunika mar-regolatur tal-Gaming Authority, Heathcliff Farrugia. Right? Dan huwa li nħallsu aħna mit-taxxi tagħna biex jassigura li ma jkunx hemm ħaxi fil-gaming. All right? U dan jgħidlu smandi dal-mistoqsijiet minn Dadelija. U da jgħidlu Heathcliff Farrugia l-uffiċjal tal-Gvern ta' Malta. Odlu attent il-dak, għax dak Delija veru waħdar. Għara, ħanni niprepara lek il-rispostijin. Għalli ma ntuwomx affarijiet. U jgħan attent fuq l-inspections li ħanamlu lek biex ma natux affarijiet il-dawk ta' Defni. U meta jgħidek tirrealizza. Meta jgħid li dan qed jinkwita fuq kif Jorgen Fenech sajati tweġibit tiegħu fuq il-kazino tiegħu. Qed jibża li jiddejqu dawk ta' Defni. Dak l-imġina li kienu jagħmlu il-pali, il-vigils kull xahar. Għaliex? Għax Heathcliff Farrugia jissuspetta illi l-persuna li titkellem diġà qatel ġurnalista. U waqt li jissuspetta li l-min qed ikellem li diġà qatel ġurnalista, jitkellem fuq ġurnalist ieħor jgħidlu qod attent minnu dak għax dak veru waħdar. U meta qrajta di fis-Sunday Times fuq il-faċċata għajli xibqa' minnek. Li dal-uffiċjal tal-istat imħallas mit-taxxi tiegħi. All right? Qed jitkellem ma' xi ħadd illi għandu raġuni għalfejn jissuspetta li diġà qatel ġurnalista u jafżah biex joqgħod attent minni għax jien ġurnalista aħdar. All right? Issa dik kienet fuqi personali. All right? Rajna ħafna affarijiet miċ-chats ta' Jorgen Fenech illi ma jkunux fuqek personali u allura tajtu jiena mhux kollha xorta, hekk tajt kollha xorta, kollha xorta. X'kollha xorta hu? Fej qatt kellna daw jinnaf, Jorgen Fenech kellu l-kazino qabel fi żmien nazzjonalisti wkoll. All right, imma dak tip ta' arranġament fej kellna bħalu. Ħanajdlek xi ħaġa ta' biex tara meta nitkellmu fuq mafja mhux nitkellmu għal xejn. Dik nhar li arrestaw il-Jorgen Fenech, la Siċilja, l-Italja, għamlu background check fuq, kellmu il-prosekuturi Italjani. U l-prosekuturi Italjani għallu l-omar, dan hija fuq il-lista dej l-indagati tagħna fuq investigazzjoni fuq match fixing, fuq korruzzjoni mafjuża, ilu fuq dik il-lista li sbaħ sentej. Però aħna biex nituħ in-notifika Malta ma nistgħux imorru aħna, rridu nużaw il-Pulizija Maltija għax hemmhekk għandhom ġurisprudenza. U daw għal sentej kienu jibatulhom lura r-referta Porto Maso address unknown. Mbagħad irrealizza li l-kap l-ikbar binja tal-pajjiż kien għadha tiżmien. Mbagħad irrealizza li l-kap investigatur Silvio Valletta. All right, il-kap investigatur li ma jwassalx dik il-referta għax address unknown. Ma ngħidx litteralment jiekol il-kirxa għax jitkellem fuq il-karbonara fil-ċets. All right? Għin jiekol il-karbonara ma' Jorgen Fenech. U waqt li l-investigaturi daw li ma jiproteġijom ħadd li qed insemmilek jien daw l-ispetturi ta' kuxjenza jgħidu lil boss tagħhom lil Jorgen Fenech, lil Silvio Valletta. Isma' naħsbu li Jorgen Fenech
Minar ma jgħidilhom, da jsifer ma' Jurgen Fenech biex imur jaraw il-futbol flimkien u jħallas Jurgen Fenech. Allura, meta l-affarijiet kienu jinżammu mistura ħafna żmien, biex impoġġik f'perspettiva, all right? Kif sirt naf jien u l-ġurnalisti kollegi sħabi illi Jurgen Fenech kien suspettat. Għad nitkellmu bej Ġunju u Awwissu tal-2019, sentej wara l-inqatlet Defni. Il-pulizija kien ilhom jafu minn Marzu tal-2018. 5 xhur wara l-inqatlet Defni. Għax wieħed mill-qattiela għallhom irid inkellimkom. Għallhom jiena naf min qabbat lilna. Qabbat lilna dat tizju li kien taxi driver Portomaso. Xaħat sena u nofs wara rrakkonta li dil-istorja. Jiena taxi driver Portomaso. Madonna, Jurgen Fenech. L-Electrogas. Mill-ewwel tasal għaliha. Daw il-pulizija f'April marru jiċċekkjaw dali semmilhom il-Melvin Tawma u sabu li dak kiteb it-testament tiegħu kellu 38 sena. Kiteb it-testament tiegħu dik li arrestaw l-għada li arrestaw l-Alfredo Giorgio. Ma kiteb it-testament. Daqshekk kien, però ma kienx hemm arresti. Ara l-impunità. Da qatel ġurnalista, poġġi li l-ek nifsek flokna. Poġġi li l-ek nifsek flok il-familja ta' Defni. Poġġi li l-ek nifsek flok Jason Azzopardi. Poġġi li l-ek nifsek flok dawk l-ispetturi tal-pulizija. Illi diġà minn jien iktar tard, però ħut minnhom il-pulizija żgur minn April ta' 2018 jafu l-suspettat Jurgen Fenech. U b'maniġġi, eccetera. Diġà wasalna Ottubru tal-2019 u għadu mhux arrestat. Għadu qisu mhux hu. Kemm issir perikolusa? L-arrest ma sarx interament għax kien hemm qawwiet malinji fil-korp, jew għax kienu qed jippruvaw jiġbru iktar evidenza biex kollhom każ iktar sod. Kombinazzjoni ta' ħafna affarijiet, però ħaġa nista' ngħidlek. Waqt li kien suspettat Jurgen Fenech imur il-birthday party ta' Joseph Muscat il-Girgenti. Among the select few, mistieden għal-birthday party. Għajdli int, uffiċjal żgħir li titmur taħseb għal-familja, all right, fil-prosekuzzjoni u fil-security service jew fil-pulizija. U tara l-konnessjonijiet li għandu dak. U tara l-konnessjonijiet mhux għax għandu l-ħbieb jew għax sinjur, għaliex mistieden intimu għal-birthday party privat tal-Prim Ministru. Għajd li meta tkun taf li jtmiss ma daw il-forzi u għandek this knowledge. Kem taħseb, kemm perikolusu dak li nafjen. Il-Defni għax kienet sa tkun taf bl-emails tal-Electrogas tajruha minn nofs li xi jagħmlu li. Għamlu għal dik qudiem għajnej kulħadd. Li ma jafni ħadd xi jagħmlu li. U Jason Azzopardi dik in-knowledge he's bursting to tell us. U dak li għamlu essenzjali għax kultant fl-istorja tal-aħħar 4 snin, l-outbursts tiegħu ipprovokaw konsegwenza. Wara ħarġet l-informazzjoni. Bil-ħiel li ta'u, eventualment mbagħad sirna nafu iktar. Jien għatlek hemm affarijiet li ma nistax ngħidlek. Jurgen Fenech biex warrab li minn nofs ma waqafx bċett ma Hitler Farrugia. Għamel iktar. Ma nistax ngħidlek xiex, għax ma nistax ngħidlek kif sirt naf. Għaliex il-proċess għadu għaddej. Imma mhux xi ħaġa tal-waħx li l-proċess għadu għaddej. Li dal-pajjiż l-iktar reat gravi mill-indipendenza law. Għaliex, mhux għax qatlu l-Defni, għax omiċidi kien hawn oħrajn. Imma għaliex dal-pajjiż irrealizza b'dak li qtil l-infiltrazzjoni mafjuża fl-istat. U qed nittrattaw ħisna maħniex mhux aħna. Għaliex iktar ma ndumu nagħmlu hekk. Iktar indumu ma nibdew infiqu. Iktar ma jkollna bżonn, iktar ma ngħidu ara. Dan li ġara, ejja nwaqfu l-ispin. Dawn huma l-fatti. Dawn huma fatti issa determinati minn qorti. Iqaf prova teddidni għax qed ngħid hekk għax għadu preżunt innoċenti, hemm teddida kostanti mill-avukatura tiegħu. Illi dal qed ngħidlek jien. U da sa jispiċċa fl-evidenza tagħhom, right? Jippreġudika
il-ħtija tiegħu. U li allura d-dritt tiegħu għal smigħ xiera huwa preġudikat b'dak li qed ngħidlek jien u b'dak li qed ixxan dar inti, u allura dan ħaqqu jimxi. Ħaqqu jiżu ma ġara xejn. Imma skużi, kieku għaddew 6 xhur mill-arrest tiegħu. Toqgħod kwiet, imma kull ġurnata li rridu noqogħdu kwieti issa, jinħallu dal-pajjiż ikompli jereq. Jiena ħansemmilek oħra li m'għandux jaqsam xejn Jurgen fiha, naħseb, però fejn l-interessi jikkonverġu ta' Jurgen Fenek ma tal-gvern, ma ta' Joseph Muscat, ma ta' Roberta Bela. L-inkjesta pubblika, indipendenti. Jagħmlu sentej, jiġġieldu biex ma tinfetaħx, biex ma ssirx. On what basis? Kienu qed jgħidu illi tippreġudika il-proċess kriminali u l-investigazzjoni kriminali. Imorru l-Kunsil tal-Ewropa jien kont fil-Kamra, all right, Owen Bonnici, Peter Grech, jinsistu qudiem kumitat ta' parlamentari ħafna minnhom jaħdmu f'dal proċess għax huma kumitat ta' esperti fil-ġudikatura, jiqfilhom Jason Azzopardi, imma bija tal-Kunsil tal-Ewropa battom jixxejru u jagħmel riżoluzzjoni u jgħid fi żmien 3 xhur tibdija din l-inkjesta. Mbagħad tibda l-inkjesta, u mbagħad sena wara jinbidel il-Prim Ministru u jipprova jagħlaq qabel iż-żmien. Għaliex għax ma rridux nikkonfrontaw ir-realtà bażika tal-li ġara mhux biss hija ġustizzja li nqatlet Daphne Caruana Galizia, hija. Malfejn qatlet Daphne Caruana Galizia. Inqatlet għax il-mafja infiltrat dal-istat. U qabel nirrikonoxxu dak kollettivament mhux tibqa' di xi ħaġa mhux għax tara fuq in-net ta' ġifieri ma waħda mir-realtajiet alternattivi li tista' tinjora għax ir-realtà li tara fuq it-television li tħobb int hija iktar komda għax mhux komdu tirrealizza li pajjiżek ġi kolonizzat mill-mafja, mhux komdu. Għed tippreferi taħseb, todni bħala miġnun, tippreferi, u għawnu fejn id-dispjaċir tiegħi, tippreferi tassumi li danu il-klim vojt ta' wieħed antipatku bħali jew ta' wieħed bħal Jason Azzopardi tal-Qaba ta' Kristu. Huwa komdu. U għalhekk id-dispjaċir tiegħi. Għax nixtieq kont kredibbli biżejjed biex dak li rrid il-kulħadd jifhem, kulħadd jifmu għax jekk naqblu kollha li hawn il-mafja rridu niġġildula, mbagħad nkun nistgħu nibdew niġġildula. Kont ħalli dal-punt aktar tard. Però biex naqbel ma' ħafna affarijiet li jasbiex ta' uja tal-biża' li fl-aħħar tittammetti u fil-fatt meta taqra l-kodba ta' Savjano li inteġi li rajthom tismagħhom jitħattu tajt daw jiddialogaw più o meno bħalna, ġifieri hemm ħafna mill-idiosinkrazi ta' kif joperaw li tajt daw ġieli rajthom tal-pajjiż biex ta'. Jiena konna nitkellem fuq Carlo Bonini. Jiena meta qatlu l-Daphne Caruana Galizia ma kontx qed naħseb termini ta' mafja, eċetera, eċetera, assolutament. Ġifieri kont qed ngħid il-politiku dak kien id-diskors li kont nużajjin, ġifieri rridu jnaħħuha minn nofs għax kienet tikxef il-korruzzjoni u tiqafhem. Però mbagħad bdejt insir naf mhux biss il-Carlo Bonini, ħafna ġurnalisti Taljani, ħafna Sandro Ruotolo, ħafna li ġewwa. U naturalment Savjano semmejtu inti interessa ruħu ħafna fl-istorja ta' Daphne mill-ewwel. U mbagħad tafx bdejt nirrealizza li daw jafu l-pajjiżna aktar mill nafu aħna. Għaliex daw il-mafja, daw ġurnalisti li ilhom jiġġieldu l-mafja morhom kollu. Il-mafja jarfuha meta jarawha, aħna ma narfuhiex mhix familjari għalina. Ħafna mill-infiltrazzjoni mafjuża ġrat f'Malta għax ma rafnijiex. Jien naf l-infiltrazzjoni mafjuża fil-gaming, pereżempju. Ħafna minnhom daw kienu businessmen Taljani, hekk rajnihom. U ftaħnilhom il-kumpanija tagħhom, eċetera, eċetera. Mhux qed nirrealizzaw jew mhux qed nħarsu sew, jew mhux qed nagħtu każ, ma daw qed jaħslu l-flus mit-traffiku ta' droga. U mit-traffikar ta' n-nies u mill-iskjavitu. U qed jaħslu l-flus hawn. U għalija kien proċess ta' edukazzjoni li nifhem il-mafja kif taħdem u narafa meta nara. Għaliex għalija kienet xi ħaġa li kelli niftaħ għajnejja għalija għaliex kont nassumi illi mhux ħaġa ta' Malta din, xi ħaġa tal-films. Mhux ħaġa tal-films, però mbagħad u ċitajni għaf Murder on the Malta Express. Carlo Bonini kellu storja fuq konverzazzjoni jittepjata mis-Security Service Taljani. Isu 2012. Nazzjonalisti fil-gvern.
U konverzazzjoni kienet bej boss kbir ta' Cosa Nostra u boss kbir tal-Indrangheta. Li da mhux neċessarjament rivali, ma daw territorji separati. U daw jiddiskutu bejnietom dal-flus kollha se nagħmlu bihom. U għet jgħid lill ieħor jgħidlu isma' Malta irridu mmorru. Għax hemm u jien hemm qabbad naf wieħed hu ministru influenti ħafna f'Malta, kien ministru influenti ħafna, għallu u jgħina nitlu. Kien titkellem fuq Bastian Dalli u Ġan Dalli. Konverzazzjoni superficiali għall-aħħar li tirrealizza li hemmhekk f'dik il-konverzazzjoni li tismaw is-Security Services Taljani qed jiġi determinat id-destin u l-vijabilità tal-pajjiż li ngħixu fih. Jiġifieri kemm hemm nies illi marru tajjeb bil-gaming. U kemm hemm nies li marru tajjeb b'attività ekonomika leġittima. Però ma tirrealizza li pereżempju Ninni Bakki, ħansemmi każ. Da kien kienu jgħidulu l-slot machine king ta' Cosa Nostra. Da kien jorganizza il-boros kbar tal-cash anki f'muniti biex jinħaslu trami ta' kumpaniji liċenzjati f'Malta, ħalli il-bosses ikunu jistgħu jgawdu l-flus u jidru qudiem in-nies fl-appartamenti tagħhom, fil-ġid tagħhom. U l-aħba li kienu jużaw kienet pajjiżek u pajjiżi. U meta din l-istorja tirrakkonta, tweġġa' lin-nies illi ma jixtuqux jaħsbu fuq pajjiżhom hekk għal diversi raġunijiet. Mhumiex kollha raġunijiet għax jiena nxejjer il-bandiera tal-Labor u dan nazzjonalisti għajjura, hemm min jirraġuna hekk, però hemm min jirraġuna jgħidlek isma' jien billi nafu da. X'sta nibdel? Allora, għalfejn għanqod nikruta fuq dawn l-affarijiet. U again, guilty as charged. Jiġifieri jiena qabel qatlu l-Defni Caruana Galizia. Ma kontx konxu fil-verità li n-nies kienu jittajru b'karozza bomba b'regolarità għaw. Isu għet jarma l-monti ta' Birkirkara, ma konx nirrealizza li jtnix pajjiż hekk jien. Ħanħu naqas punt zero. Għax inti parti mill-NGO Repubblika u Repubblika spiex ta' lan tagħha huwa li jkollna governanza deċenti li jkunaw it-tnaqqis tal-korruzzjoni. Però isu il-proġett meta niġu għal il-popolarità qiegħed ifalli. Għalfejn taħseb li qiegħed ifalli? Għal daw raġuni differenti, ġifieri multipliċità ta' raġuni. X'tistgħu tagħmlu aħjar? X'mintom x'tagħmlu? Le, kieku nafu x'nistgħu nagħmlu aħjar nkunu qed nagħmluh, nassigurak. Però li żgur ma nista' nagħmlu huwa illi nagħmlu tsokkor fuq il-mediċina li jidrilna li għandna nieħdu. We're not gonna make it taste nicer. Ġifieri waħda kull darba niftħu ħalqna naqalaw tajjira. Dal-aħħar għadna, per eżempju, isma' fil-verità f'Malta għandu jkun hawn kriżi politika bħalissa. Meta taħseb kriżi politika taħseb intuittivament taħseb xi ħaġa ħażina. Però dinha bħal meta jkollok ġlieda mal-mara. Kultant ittaddi minnha għaliex hemmhekk biex ikollok katarsi irid ikollok kriżi. Aħna niġu grey listed mill-FATF, mill-Financial Action Task Force dal-pajjiż. Tiġi medda l-infrastruttura, il-vijabilità ekonomika sħiħa tal-pajjiż. Kwota il-Ministru tal-Ġustizzja jgħid fil-Parlament, ma da xorta ħaterġa' titla' xemx ta' mur fucking obsor. Hiroshima, l-għada tal-bomba u kol telat ix-xemx. Imma l-fatt li ħadd titla' xemx ma jirriflettix fuq li Hiroshima kollox kien sew l-għada. Anzi tirrifletti fuq il-fatt li l-bqija tal-univers u assolutament indifferenti għal kondizzjonijiet li tfajna lil nfusna fihom, illi x-xemx sa tibqa' titla'. Li bqija tad-dinja se tibqa' tinjorana jekk se nibqgħu ngħidu u le hawn kollox sew. Daw qatta nazzjonalisti ndannati ta' Simon Busuttil. Imma naf li għat l-speċa ma nixtieqx mhux se nitfgħu tsokkor mal-mediċina, jekk il-mediċina morra u m'hemmx tagħmel, però
ma taħsibx li hemm li għandkom rwol li tipperswadu speċta l-elettorat, mhux qed ngħidlek fil-kuntest ta' elezzjoni, ta' qed ngħidlek fil-kuntest ta' ħsieb kollettiv. Ma taħsibx li speċta tinħass din li tal-Occupy tal-Repubblika hemm daw speċta hemm dal-echo chamber għaddej, hemm ftit hemm daw l-Ingliżati li ma jappellawx għal ħafna nies li għandkom bżonn tipperswadu, anke l-fatt mela, anke l-fatt li inti tikteb l-Ingliż. Jien naħseb li fakit għandek penna tajba ġattielek, però naħseb l-aktar nies li inti għandek bżonn tikkonvinċi mux bl-Inglis ħajaqraw sewa u inżid ma dik li jena għadni kif kelli taħdida miegħek pjuttost twila li tiexet li inti għandek Malti perfettament tajjeb, iktar minn diċenti speċta. X'inhi l-għażla speċta hemm element ta' virtue signaling fiha l-affari. Ta' virtue signaling. Ara. ħaġa, jiddispjaċini l-imperfezzjonijiet tiegħi jirriflettu fuq il-kawża. Le, imma dawn mhumiex imperfezzjonijiet permanenti, ġifieri mhux qed ngħidlek isma' kemm int qasir. Ma tistax tista' tbiddilha, ġifieri le, perswas għandna l-mark hemmhekk ġifieri għandu 4 pjanijiet issa ngħidulek wara fuq il-bejt il-pjan nefasti tgħaddi tal-mark. Imma din hija xi ħaġa li anke il-popli d-divorzja naqra minnha biex ta' li billi qed nikkritikak mhux qed nikkundannak għal xi marġin x'ismu. Per ġenwinità jiddispjaċini. Le, u n-nuqqasijiet tiegħek però dawn mhumiex nuqqasijiet permanenti biex ta' li għadha tikteb artiklu bil-Malti mhijiex xi ħaġa biex ta' li tanti diffiċli li ħajkollok alla taqla kelwa u tiktbu biha. Tifhimni? Le, jiena għajd li arroganti, pero ma nasibx li għandi għalfej nitlob skuża li nikteb l-Ingliż. Le, mhux qed nuża is-saħħit tiegħi, jiena ammiratur kbir. U mhux qed ngħidlek u għattilek fl-ewwel 5 minuti tal-intervista tgħidli I'm blowing smoke up your ass, però jiena ammiratur kbir tal-Malti tiegħek. Jiena qatt ma smajt rap fajti, però ġifieri nies bħalek u nies oħrajn nammirom minħabba s-sena tal-Malti illi nammira u nistaqar nejra liha. Però għandek Malti fucking tajjeb, man. L-Ingliż aħjar. U allura nuża dak li jien iktar b'saħħti fih, u dak li iktar komdu fih, u dak li iktar kreattiv fih. Hija għażla stilistika u artistika. Però in my defense ħafna minn dak li nikteb jinqaleb għal Malti. 50 sigħat wara, ġifieri il-website tiegħi għandha l-bandiera Maltija u jisu daqs 60-70% ta' kull ma nikteb huwa maqlub għal Malti. Probabbilment minħabba nuqqas. Min jitraduċih? Volontira, wieħed l-iktar imma min jgħinu. Li ma jistax jissemma xi jagħmel xogħol ieħor, però mod volontarju jitraduċi għal Malti u Malti tajjeb ukoll. Però qatt ma tippubblikhom daw. Kollha huma fuq il-website tiegħi. Le, jien naf imma mill-insegwi li tella fuq il-Facebook dejjem bl-Ingliż, right? Ġieli kun iċċerjat bil-Malti wkoll, però jimxi ħafna inqas. Ma jisalx għandek aktarx bil-Malti. Dak l-affarijiet li jiġru wkoll. Ara, inti semmejt numru ta' affarijiet. Għandna l-obbligu li nipperswadu, assolutament, għandna l-obbligu li nipperswadu. Jekk aħna sempliċement namlu dak li namlu, l-kampanji li namluhom biex infakru lil nfusna kemm għandna raġun, mela allura m'għandniex għalfejn nipprovaw nipperswadu, nipprovaw nilħqu l-udjenza, nipprovaw nsibu u fil-verità fil-mument tal-kriżi, fil-moment ta' rikonoxximent nazzjonali tal-importanza, xi ħadd bħalek daħħal swajk fajnu u għala la volja Manuel Delija, xorta ħammur neprotesta u ħafna nies ġew. Jiġifieri tara minna illi ma qtajniex qalbna mill-Maltin għaliex hemm għadna għax li kien naqtaw qalbna l-Maltin nagħmlu kif qed inti, ġifieri mor nippakja naħsbu għal rasna u m'hemmx fejn nsifru ma nagħmlu xi ħaġa oħra.
Ma qtajniex qalbna li dal-messaġġ nistgħu nwassluh u li huwa l-sinċerità tiegħu tasal, però ħafna barrieri għalih. Hemm il-kultura li l-verità skomda ma tix tismagħha. Jien ħanajdlek xi ħaġa. Mela immedjatament wara l-qatlet Defni Caruana Galizja jien ma kontx attivist, però inti taf li nies li huma missjonarji bħala attivisti, veterani, jagħmlu ħajjithom il-ħin kollu di. Kellek il-Mari Briguglio f'dan is-siġġu, imma ħafna oħrajn. U jien mort protesti li organizza ħaddieħor, ma organizzax protesti jien għaliex ma kontx wieħed li organizza l-protesti, kont mort għalihom għax kien hemm missejħa. Però wara dawk ix-xarej ta' saħna immedjata ta' wara qtil ta' Defni Caruana Galizja, ħafna minnhom, mhux qed nitkellem għall-marita ġifieri, ma ħafna minnhom bad qalu wara issa let's go on to the next issue, speċi li għaddiet għamilna l-protestana u mietet għax issa n-nies se titlef l-interess. Jien hemmhekk sirt attivist, x'inhu jien? Ma nbidel xejn minn qatlet Defni. Sallum, Jannar ta' wara, nqatlet f'Ottubru qegħdin f'Jannar. U jiena ktibt fuq il-blog fuq il-Facebook tiegħi, għattara x'bin, illum is-16 ta' Jannar. Ora Defni talaq 3 xhur mejta, jiena u l-mara sejrin nagħmlu fjuri fuq il-monument bħala forma ta' protesta. U ġew 50 luħ. Xar wara rġajt għamilta, u ġew 100. Xar wara rġajt għamilta, u ġew 200. U għamilna żmien qatt ma tlilna fuq mill-400, ġieli tiġi ġurnata sabiħa fis-sajf u konna 800. Imma ħafna drabi 200, 100, xar wara xar wara xar wara xar. L-ispiċċaw jodduna bimġienen, u imbonniċi qabbad kampanja, qabbad impjegati jitlu fit-3 ta' filgħodu biex ineħħulna dak li konna qed nagħmlu qudiem il-belt. Kuljum neħħihom 500 darba kelli nfittxu l-qorti u nerbaħlu kawża kostituzzjonali biex nitħallew nibqgħu nagħmlu sempliċement protesta bil-fjuri, all right? Doddewna bimġienen u konna 200 ruħ kollox. Kull xahar. U xi ħadd kuljum, xi wħud kuljum ipoġġu fjura, ineħħu ilhom jerġgħu ipoġġu. Ġieli 3 darbit kuljum. Però mbagħad meta f'Novembru tal-2019, sentej u xahar wara, Kiċ Kembri irrifjuta li jixed fil-kawża ta' Sajmi Busuttil u ċeda dik il-kawża tal-Libel, the penny dropped. U n-nies qalu, mela forsi ma kienx qed tikdeb Defni, forsi kelli raġun. U aħna il-100-200 li bqajna dejjem biha meta kulħadd kienet jodna b'miġnun. Għajjatna lin-nies u 4 tim wara dik ix-xhieda ġew 5,000. U meta kien hemm bżonn mbagħad li timmobilita n-nies, l-Invictus, dak li kulħadd ħaseb li qatt ħadd mhu se jmissu, 6 ġimgħat wara Joseph Muscat kellu jirriżenja. Mela allura veru ir-riżultat huwa frustranti meta taħseb qiegħed fi echo chamber mhux qed nipperswadi. Però il-konsegwenzi hija wkoll li qiegħed hemm illi minflokok mhux qed tħalli s-silenzju u l-vojt, illi għalkemm ħafna nies dak li ma jridux jisimgħu, jew mhux jemnuk, jew m'intix kredibbli, jew int antipatku, jew għax ma jridux jaħsbu fuq dal affarijiet għax, se jinsa nagħmel. But there comes a time, u ġrat, f'Novembru u Diċembru tal-2019, fejn għax kontem kull xahar, għax kontem kull jum, għax bqajt teqret, all right, minn għalik, t-frustrata għax taħseb, bqajt fliko, in-nies qed jisimgħu. U meta jirrealizzaw, isma' nista' nagħmel xi ħaġa. Nista' nagħmel xi ħaġa u ġew u waqgħu il-Joseph Muscat. Waqqgħu il-Joseph Muscat, dak li ma seta' jwaqqgħu ħadd u xejn. U ħanejdlek biex ma nħux il-krettu u ma neħdux il-krettu aħna ta' Repubblika u l-Occupy Justice. Ma kienux dikinhar li reżenja Joseph Muscat. Ma beżax u min neħħih il-Ministri ta' madwaru għax raw jinnaft 18,000 ruħ sadarjali. Għax dak kienu jgħidu 18,000 nazzjonalistu, għek ikunu 100,000 xorta ħanibqgħu minn fuq. Imma raw 20-30 ruħ illi kienu jafu li dejjem bivvotaw Labour f'ħajjithom. Li int kellekaw f'da s-siġġu lil Marka Milleri.
U għallek, bil-kwotazzjonijiet għallek, jena fil-graffiti żgur ma kienx hemm nazzjonalisti, kien hemm jew laburisti jew tal-alternattiva. Graffiti hemm kienu. Il-graffiti ipparteċipaw f'dawk il-protesti minkejja l-antipatija li għandu għalija u għal-nies bħali li jarawna elitisti, li jarawna bl-Ingliżati, li jistmerruna, per qablu li kena raġun u kif raw il-dawk, kif raw dawk l-20-30 ruħ ritratti illi jarfuhom daw mhux nazzjonalisti. Hemmhekk irrealizzaw il-persistenza ta' Joseph Muscat fil-poter issa kienet qed tikkontamina is-support base tagħhom. U allura l-unika ħaġa li tinkoraġġini u li tgħidli minkejja li kif mhux qed jifhmu, kultant hekk tajt u tajt imma mhux frott xi umiltà żejda, frott il-fatt illi finalment when it matters and it may not matter dikinhar tal-elezzjoni. Mhix qed nikkampanja l-Partit Nazzjonalista, l-Partit Nazzjonalista jista' jikkampanja għalih innifsu u. Kif bħal ta' Daphne Caruana Galizia di, the measure of how right she was and how correct she was. Il-mod kif taħt kella raġun jew ma kellix raġun. Mhuwiex bil-fatt li konsegwenza ta' dak li rapportat rebaħx jew tilifx l-elezzjoni Joseph Muscat, jew żidx il-voti jew naqqas. Il-veru huwa għandu l-valur tiegħu intrinsikament minnu nnifsu, indipendentement minn kif jinfluenza l-elettorat u minn kif jinfluenza l-voti. U allura dan mhux għas intellettwali. Veru iktar faċli tkun jien illi ngħid li nħoss mingħajr il-bżonn ma nagħmel kompromessi, u iktar diffiċli tkun kap tal-oppożizzjoni, iktar diffiċli tkun politiku, tittamel kompromessi titmaddejaqx in-nies, trid f'Malta tagħmel dak li għal kull partit ieħor fl-Ewropa, fl-Ewropa Demokratika, u effettivament impossibbli li ġib 50% tal-voti. Veru, naċċetta. It's easier to be me. It's not easy. Allora ma tħoss il-ġibda li terġa' tmur fil-PN? Li ħanajlek għal-fejs, biex ta' forsi tista' tkun xi ħaġa li wieħed jirraġuna li tagħmel sens. La, mistoqsija differenti għandha tkun. Taħseb li l-PN qatt ikollu ġibda li jkollu lilek ma saqajk u risposta hija le. Ġifieri ibda minn hemm. Veru qed nikkontemplaw xi ħaġa mhux tal-li ipotetika tal-li hija escludibbli. Ma nasibx li hija interament escludibbli, onestament ma nasibx li hija interament escludibbli. U jekk forsi mhux inti bħala a front-facing person għal-raġunijiet kollha li tkellimna dwarhom illum. Li ma titlax il-klab tal-boċċi tal-Erendi fil-Kumitat. Mhux ħalsafik, Erendi kienet. Ma nafx. Ma nafx il-klab tal-boċċi. L-ħula ta' wara l-mina. Fis-sens, mela, minn għalija fl-Istatut ta' Repubblika l-MDA u li ma tistawx tkunu partit politiku jew xaġek? Li ma nistawx nibbekjaw partit politiku, li ma nistawx nibbekjaw kandidatu, li ma nistawx nkunu aħna. Ma nafx digressjoni li ġiet nifmoħħisa, imma bħalissa qegħdin f'sitwazzjoni fej di xaġa li qed tinkwetani ftit u ma nafx eżatt kif ħanasal għal jew kif il-pajjiż jista' jasal għal xi tip ta' kompromess jew soluzzjoni. Mela aħna qegħdin mela għal żmien twil konna duopoli u li jiġri f'duopoli meta tafta fit-tnejbis u wieħed minnhom jisfaxxa issa qegħdin pratikament partit wieħed. Da battuli għax sar il-ħin. Mela, għalek xan għamil. Kem baħin? 45 minutes. Art, għan fetkuna għafdi. Isma, xin naslu għal 20 minutes. Għabbariri. Itfall bet signilek maħi. Bħalissa għedim situazzjoni fej etna rana ners u dejjem naqra aktar viċin li one party state. Li l-unika ħaġa għar minn two party state. Eżatt dak huwa l-punt, speċjal żmien twil tant f'dajna f'żewġ partiti, mbagħad wieħed sfaxxa wieħed, kont saħalli għall-parti iktar jekk tlek tixtieq le ma sa l-għamil tixxewqa. Għax issa dalgħu. Kompli, għax għal United. One party state. U għaxin minx kapaċi nżoċ affarijiet għal-għamil. Naħdu moment.
Cheers. Yeah. Dozata. ċempillu tal-Andrew ġaħalla. All right, cheers. Cheers. That's nice. Mela. Għalla t-tazza tijaj kien fjana ilma, man. Dartu. U l-axħar grok, man. Mela. Kollu t-torta Joseph. Mela. Miskin. Għatlu miskin? F'dal-kas. Jel ta' kollu. Mela. Din li tinkwetani, il-problema tal-one party state, għax inti għandek, minnaħ għandek il-Partit Laburista li huwa konsolidat, saħtu l-lealtà u l-unità tiġi l-ewwel u qabel kollox li nkunu maqudin fil-ħsieb tagħna u fil-klim tagħna u fl-email tagħna. It's a fucking massive monolithic block. Bat fuq naħa l-oħra għandek kompletament l-oppost biex għandek Partit Nazzjonalista li ibiddel il-mexxej u minna li ħajsib xi xorta ta' soluzzjoni li evidentament ma sabx, għandek umbat ħafna Sa' problema, ma sa' soluzzjoni. Sab, speċa isu kompla jħaffer. U mbagħad għandek ħafna minn daw isom splinter groups nazzjonalisti speċa. Alright, intom forsi mintomx partit, pero ħafna foskom ex-nazjonalisti u nis li ovvjament għandhom simpatiji lej il-Partit Nazjonalista. Umbat għandek nis li huma s-soċjetà ċivili u mhux qed nitkellem fis-sens ta' civil society network, qed nitkellem fis-sens ta' nies li interessom bħal graffiti, eċetera, li daw bejnietom anka minħabba l-għamla ta' kif jixtaru l-affarijiet biex ta' diffiċli li jisibu kompromess bejnietom. Però dak il-qisu infighting sottili qed jikkawża biex essaċ f'dal-pajjiż gvern alternattiv mawx. X'ħan għamlu bija dis-sitwazzjoni? Iċ-ċavetta hija fidej l-elettorat. Però l-aspettattiva hija falsa u rridu nindirizzawa. Ġifieri aħna ġej minn tradizzjoni politika li nistennew partit biex isalvana mill-ieħor. U minħabba fek tażinna. Meta u għalhekk tħalt fl-attivizmu jien wara l-inqatlet Defni Caruana Galizja. Ħanrakkonta l-istorja żgħira. Wara l-inqatlet Defni Caruana Galizja ftit xhur wara, ġew Malta daw tal-Greco li semmejtlek, tal-European Group Against Corruption. U daw jitkellmu mal-counterpart tagħhom Malti, kien jaħdem l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali, u għallam għamlilna dal-appuntamenti, please. U jitkellmu ma' dak id-dipartiment ma' l-imħalfin, eċetera. U jitolbu meetings ma' s-soċjetà ċivili. U daw rranġaw l meetings ma' tal-Kazina tal-Wanda u tal-Isports. U għallu ifimni, ma' diġ dubbi li daw jagħmlu xogħol importanti fil-soċjetà Maltija, imma dawna jaħdmu fil-settur tal-korruzzjoni. U għallu l-om, mawx ta' Malta, NGOs li jaħdmu fuq is-settur tal-korruzzjoni. U li ġara nikxfilhom naqrajnhom barra il-programm uffiċjali tagħhom sabuni fuq l-internet u oħrajn bħalna bħal Occupy Justice, eċetera. Saħħer li l-Mike. Kellmuna fuq it-telefon u għalilna ejjew l-Lukanda nitkellmu ftit wara l-ħin biex nieħdu ftit insight tal-problema tal-korruzzjoni f'Malta kif tarawha intom. U realizzajt hemmhekk illi hemm ħafna difetti fid-demokrazija tagħna li m'għandix kontroll fuqhom, għandna parlamenti mnejjek. Kellna ġudikatura kontrollata u maħtura mill-Prim Ministru, fidej il-Prim Ministru. Kien hemm ħafna affarijiet illi ma tistajx tindirizza dak il-ħin. Però waħda mill-problemi fid-demokrazija tagħna kienet illi is-soċjetà ċivili organizzata fuq l-ambjent, pereżempju, naf jew fuq il-migrants, però fuq id-demokratizzazzjoni ta' Malta, fuq il-ħarsa tal-governanza, fuq is-saltna ta' dritt. Malta, l-soċjetà ċivili ma kienitx organizzata. U għalhekk ħloqna Repubblika. Ħloqna Repubblika għaliex kien hemm vojt fid-demokrazija tagħna illi huwa organizzazzjoni li mhux qed tipprova terbaħ elezzjoni, imma li qed tgħid isma' il-mod kif nagħmlu l-elezzjonijiet mhux tajjeb. Pereżempju, l-elezzjonijiet, każ klassiku. Aħna għandna elezzjonijiet free and fair.
f'Malta, għax għandna żewġ partiti politiċi qassa ta' xulxin. Tajjeb? Però mbagħad hemm affarijiet li t-tnejn li huma jaqblhom jalqu għajnejhom għalihom. Mhux għax ikun hemm xi partit ieħor. Per eżempju, ħriġna bija dal-aħħar. Fil-liġi tagħna ilha legali minn dejjem. Ma tistax tagħti ikel u xorb lil xi ħadd biex tixtri l-vot minn għandu. Ma tistax tagħmilha, illegali, tmur il-ħabs, suppost. Però jekk l-assa tal-liġi elettorali jagħmlu għal partiti politiċi, jekk il-Kummissjoni Elettorali hemm magħmula minn nies maħtura mill-partiti politiċi, daw it-tnejn qasmu l-ikel biex jixtru l-voti. Mela di m'hemm ħadd jgħidilhom di ma tistax tagħmilha. Sew, allura hemm rwol f'demokrazija, soċjetà ċivili li tkun antipatika. Isma', tqassamx l-arinġ biex tixtri l-voti li xjuħ, tagħmilix. Il-liġi ma tħallikx tagħmilha u anke jekk il-liġi tħallek tagħmilha għax inti tista' tibdilha l-liġi, mhux sew illi in-nies tipprova tixtrihom bl-ikel u x-xorb, xi demokrazija hi. Mela, jekk aħna nipprovaw insolvu l-problemi kollha, u jekk għandu problema l-Partit Nazzjonalista, allura morru jiznuħ għaliex dik hija xi ħaġa importanti. Naħseb li tisir u hemm min irid jagħmilha. U hemm nies li huma attivi fil-Partit Nazzjonalista u jagħmluh. Però m'għandux ikun dnub li tagħmel missjonijiet oħra fid-demokrazija tagħna. Iġifieri tagħna wkoll huwa kontribut illi aħna narmu dak li bnejna f'Repubblika. Biex immorru nibbekjaw għax hemm xi obbligu morali lill-Partit Nazzjonalista. Naturalment aħna kollha votanti, kollha rridu li n-nies jagħmlu opinjoni informata, deċiżjoni informata fil-vot. U li fil-verità il-ġustizzja titlob li il-partit li kien fil-gvern meta nqatlet Defni ma jerbaħx l-elezzjoni, il-ġustizzja titlob. Hawnhekk l-imħallef mhux qiegħed libes it-toga, l-imħallef huwa l-elettorat. Il-ġustizzja titlob li l-elettorat politikament jikkastiga il-partit li kien fil-gvern meta nqatlet ġurnalista. Però mhux qed tiġri. Mhux se tiġri, naktib Terziġ of Malta konkludejtu b'bassira li ma tridx xejn sopranaturali li tajt Labour Party se jerbaħ l-elezzjoni. L-elettorat Malti, il-verdett li sa jagħti se jikkonferma l-Labour Party fil-gvern. Imma mhux tort tiegħi, jew tort ta' Defni, jew tort ta' Repubblika, għax mhux qed inwiżnu l-Partit Nazzjonalista. Ovvjament m'iniex qed ngħid li t-tort tiegħek, però naħseb dawn huma żewġ problemi spiex ta' li naħseb li għandhom ikunu fil-quċċata tal-aġenda tagħkom spiex ta' li naslu għal one party state hija assolutament tollerabbli. Però ħanejdlek, ġifieri finalment veru kulħadd irid jażel il-missjoni tiegħu. Imma ejja nieħdu morru ftit iktar lura f'dil konverzazzjoni. Meta jien għażilt illi naqdi lill-pubbliku fil-gvern, fil-partit fil-gvern, dik kienet il-fażi tiegħi f'ħajti meta my 20s and my 30s u dak li għamilt. U ġenwinament kont konvint li dak li qed nagħmel huwa ta' fejda, huwa ta' ġid, huwa ta' kontribut għall-interess pubbliku. Dik kienet fażi f'ħajti. U din fażi oħra. Imma li naħsbu li s-servizz f'partit politiku huwa il-monopolju ta' kif tista' taqdi lill-pubbliku fid-demokrazija. Le, ma huwa dak mhux dak is-suġġeriment li qed nagħmel, ġifieri jien qed nistaqsi kif daw il-fazzjonijiet kollha, mhux neċessarjament billi jimmileta, mhux qed ngħidlek biex ta' mur lura man-nazzjonalisti għax għandhom le, li qed ngħidu kif jistgħu daw il-fazzjonijiet kollha jorganizzaw ruhom taqli mod li nissalvagwardjaw il-possibilità li dal-pajjiż jispiċċa one party state bħal il-risposta tiegħi hija il-pajjiżi kollha li nitkellmu dwarhom qishom il-ħajbu. Ir-risposta tiegħi hija di. Kemm ikonna partiti politiċi f'Malta, kemm ikonna diversità fl-għażliet, kemm partiti politiċi jinħatru fil-Parlament jew ikunu parti fil-Gvern, mhix deċiżjoni tla tiegħi, la ta' Repubblika u laqqas tal-partiti politiċi, hija deċiżjoni li jagħmel kuljum l-elettorat. Alright? Aħna għandna semmejna duopoli, it-two party state. U dan waqqana f'punt
fejn kollox iswed jew abjad, jew aħmar u blu, u li m'hemm l-ebda forma ta' dialogu, żewġ ego chambers enormi, semmejna dawn kritika kollha. Però l-elettorat Malti jagħmilha dik l-għażla kull darba. Aħna għandna s-sistema elettorali li kienet iddiżinjata mill-kolonizzaturi tagħna biex qatt ma tella demagog illi jikritikom. L-unika pajjiż ieħor fejn tintuża l-Irlanda, l-istess sistema elettorali tella 10 partiti fil-Parlament. Aħna nażlu li dejjem nivvotaw 2, u jekk niddeċidu li nagħmlu one party state, il-Maltin ikunu għamlu għadik l-għażla, ma jfissirx li tajba, imma xogħol ma jfissirx li m'għandniex ir-wol biex nipperswaduhom jagħmlu għażla oħra. Daqshekk, u ċertament il-messaġġ u x-xogħol li qed nippruvaw nagħmlu bħala Repubblika huwa li jkollna votant ta' kuxjenza. Votant illi jiżen u li jqis l-impenn tal-kandidati tiegħu li ma jkunux korrotti. U frankament, jekk dak il-messaġġ ma iwassalx għall-effett, il-partit politiku li istituzzjonalizza l-korruzzjoni ma jkunx kastigat elettoralment, parti minna tkun il-falliment tagħna li nikkomunikaw dak il-messaġġ. U qed infallu kuljum li nikkomunikaw dak il-messaġġ. Huwa falliment tal-Partit Nazzjonalista li jipperswadi lill-elettorat li anki minkejja l-korruzzjoni tal-partit rivali huwa alternattiva desiderabbli. Il-verità iva, l-vokazzjoni tal-Partit Nazzjonalista jkun partit tal-gvern. Dik hija l-vokazzjoni tiegħu, but they're falling short of it. Mhux qed jagħmlu xi ħaġa ħażina, kapaċi ngħidilhom jien x'għandhom jagħmlu differenti, aktarx le għax wara faċli tagħmilha l-analiżi bħalma milt jien wara 2017. Rajt biex noqgħod ngħid qed tagħmlu dik ħażina, ħaġa nista' ngħid. Illi fit-2017 ktibt dik l-analiżi fejn għad il-Partit Nazzjonalista tilef il-kapaċità tiegħu li jimmobilita fit-toroq sa fejn fien ma sar xejn. Daw kienu 4 snin maħruqin. Partit Nazzjonalista ħaraq bil-leadership li għażel sakemm mbagħad għadda minn trauma sħiħa biex jerġa' jibdilha. Ħaraq l-strengths tiegħu, is-saħħa tiegħu, l-impenn għal kontra korruzzjoni, il-kwalità tal-preparazzjoni li kien ikollu, ħaraq dawk u ma għamel xejn biex bidel dak li kellu maħruq. Illi huwa l-kapaċità li jimmobili tal-vot. Lil, mela, għetibatu, jamlu li sinjal, il-bat signal tafawħ. Il-Fortman. Il-bone signal, il-bone signal. Mela, ħadu għal-parti li dinti sejjaħ fil-qosor, miġuba mill-bibtana ta' Free Hour li huma l-ikbar komunità online ta' studenti universitari, Junior College, u jappoġġaw ħafna dal-podcast u mela għek. Inselmilhom tal-li għat jappoġġaw dal-proġett għalbi ħafna. Mela, isma, ħan ċiti għaftit ta' ma, ħanitfa mistoqsija li kallet kun hemmhekk qabel, ma prova rispondi li fil-qosor. Okay. Sewa. Il-grey listing bħala xieda tar-rabja tad-dinja għal Malta u għanzi t-nejf daqqostja. U fil-qosor. U fil-qosor ukoll importanti, mela 3. U ir-rabja mhux tad-dinja biss imma partikolarment tal-Amerika fil-konfront tal-pajjiż tagħna u fil-qosor. Il-rabja tad-dinja kienet illi ħsibna li nistgħu nqogħdu nitmejlu bin-nies. U għamilna b'żewġ modi. L-ewwel ħaġa l-mġiba tal-gvern meta inqatlet Defni Karma Galizja kienet atroċi. Il-gvern għala shutters, irrifjuta li jiddialoga ma' ġurnalisti, dan nafu għax il-ġurnalisti jagħmlu da dialogu pubblikament. Immaġina biss allura id-dialogu l-konverzazzjonijiet li kien hemm wara bibien magħluqa mal-ambaxxaturi, mal-ministri ta' gvernijiet oħra. Kif il-gvern ġapruħu bl-istess mod privatament, kif ġapruħu b'mod pastas pubblikament. Ma niskantax kif ġab l-ismerija tad-dinja. Defni nqatlet it-tnejn, il-ħamis ta' wara, Joseph Muscat kien Dubai bih il-passaporti. Nejja kien, business as usual, ma ġara xej, nothing to see here. U dak iweġġa, u jirrabja. Umbat,
meta Malta wedet li d-dinja li għaddejja minn forma ta' katarzi, u Joseph Muscat ir-reżenja, eċetera, eċetera. Il-programm ta' dak li s-sostitwih kien kontinuità. Isma, ma ġar xejn ħażin, għoddejn kif konna, jiena kont l-avukat tiegħu, u allura meta tiżbalja, meta ssir reċidiv, mbagħad tostakola lid-dinja. L-Amerikani partikolarment. Aħna tajna liċenzja lill-Iranjan li kienet jagħmel tabirruħu li ġej minn x'imkien ieħor biex jiftaħ Bank Ewropew. Li mbagħad użah biex jaħsel il-flus tad-dittaturi mill-Angola u mill-Azerbajġan l-Amerikani jiġu warahom. Aħna użajna l-infrastruttura tas servizzi finanzjarji biex it-tfal ta' Nicolas Maduro, d-dittatur tal-Venezuela, jisirqu l-flus mill-kumpanija taż-żejt, tal-kumpanija tal-istat taż-żejt ta' Venezuela, sanzjonata mill-Amerika, u jaħsluhom minn hawn biex ikunu jistgħu jenfuqhom. Aħna bena l-passaporti, iktar minn nofs il-passaporti li bena bl-iskema tal-passaporti bennihom lir-Russi. Nies li wħud minnhom jidru fuq il-lista tad-diffidati tal-preġudikati mill-Securities Exchange Commission Amerikani, għas-sanzjonijiet Amerikani. Oligarki ta' Vladimir Putin. Literalment. Morna fuq l-iktar pajjiż b'saħħtu fid-dinja. U pixxejna fuq il-politika barranija tagħhom. L-Iran, l-iktar strateġika, l-Iran, il-Russja, il-Venezuela, natu l-passaporti l-ċiniżi, li jikdbu l-pajizi, għax ċina ma tippermettix li kollhom ċittadinanza doppja. Aħna, għax veru ma tridx taċċetta li għax int pajjiż żgħir tħalli min jiġri bik. Veru. Ma jfissirx li għandek xi liċenzja biex tkun pastas u biex tweġġa u tfotti il-dak li jkun u timmissja kull opportunità li jkollok li tirranġa. Aħna bqajna l-aħħar pajjiż li nagħtu l-passaporti lin-nies li ma jkollhomx jaqsmu xejn ma' pajjiżna. Anki Ċipru waqqafha di meta nqabdu. U għadna sal-lum nibqgħu għaddejjin biha. Allura, il-bija tad-dinja tagħmillek sinjal, at some point tittajt isma' xbin, jekk mhux sa titgħallem bis-sewwa. Alright, ilna nagħlqu għajnejna, issa ħajkollok tirranġa l-affarijiet tiegħek, ħajkollok issewwihom, imma fil-frattemp tlifna kull opportunità li t-tiswija li rridu nagħmluha gradwalment u nagħmluha mingħajr tbatija u nagħmluha bit-tranzizzjoni. Issa diffidati u kastigati għajdli meta sa jkun li nqumu filgħodu u Malta jkollha l-istess tip ta' reputazzjoni li kellha qabel l-2013. Illi semmejna tal-Libja, il-rakkont ta' meta Malta kooperat mal-bqija tad-dinja waqt ir-rewwixta fil-Libja. Alright, pajjiż fdat, partner fdat. Partner mhux mingħajr problemi, mhux mingħajr kellna ħasil tal-flus dak iż-żmien, u kellna f'pressjoni biex nirranġawhom u kellu jsiru daw kienu problemi li ma twildux fl-2013. Ma fl-2013 bdejna kampanja ngħidu lid-dinja aħna nagħmlu li rridu. Issa nagħmlu li rridu. Mela, xaġna aktar leġġera lil. Il-figura storika favorita tiegħek? Ħanidneb. Ma bdejt il-grok. Napoleon Bonaparte. Issa qed nirreferi għal tiran, qed nirreferi għal dittatur u ġifieri mhix xi ħaġa li nammira, assolutament, ma nammirax tiranni u ma nammirax dittaturi. Però naħseb li huwa public servant tant straordinarjament eċċellenti u ma nammirax għal-militar, għal-kapaċitajiet militari tiegħu li non me fa kaldu nefreddu. Ma il-liġi, il-kodifikazzjoni tal-liġi, l-organizzazzjoni tal-ispiritu revoluzjonarju b'mod li jisir sostenibli, il-kreattività amministrativa, il-flessibilità fil-forma. Il-fatt li minn revoluzzjoni ħoloq monarkija minkejja li kienet tabu u għamela tiffunzjona. Il-fatt li bħala eżerċizzju ta' diplomazija talab f'Moskea. Storja ta' proporzjon kważi soprauman, ġifieri mill-Imperu Ruman law m'hemm xejn ta' dik l-iskala,
U naħu jaxaġa fortunata, għatmu sa tirrepeti ruħa, u l-axħar bnidem kbir tal-istorja. Riċentament kombinazzjoni rajt dal-video fuq Napoleon, ma nafx għax rajtom Oversimplified History. Ġiri insertajtom dal-cartoons fenomenali, ġviri l-istoria ta' Napoleon permezz tagħhom tal-lemtom, dukunu twal nofsija ma miktubin vera tajbin, vera jdaħquk. Tant li t-tifla tiegħi. Għandek il-wix tajt twal nofsija n-lampaċ f'xu kemm. Emma, għandek raġun ma tantu ma tajbin li t-tifla tiegħi tajd li ħanara over, ġviri t-tifla tiegħi għandha 5, tajd li ħanara oversimplified ta' inna fil-prohibition Amerikana, per eżempju. Vera cool. Nirrakkomandah. L-iskrittur jew direttur tal-films favorit tiegħek. Inti għandek id-dar 1500 DVD. ħanajdlek il-film favorit tiegħi. Għamlu Dreyer, li huwa Danis kien jaħdem Franza. The Passion of Joan of Arc, La Passion de Jeanne d'Arc, huwa film wieħed mill-aħħar silent movies minn 1928. U nirrakkomandah il kulħadd. U Sonja nel Cassetto huwa li norganizza public viewing tiegħu bħala parti mill-campaigning politika li nagħmlu. Huwa biografija ta' Giovanna d'Arco, huwa ir-rakkont viżwali tal-ġuri ta' Giovanna d'Arco, mhux ħajjita, eċetera, eċetera. Huwa sabiħ għaliex huwa film teknikament meravigliuż u gripping u magħmul tajjeb ħafna, però huwa autentiku u sinċir b'mod estrem. Giovanna d'Arco hija persuna ta' 19-il sena li fissat li Alla rieda li derilla l-Arkanġlu San Mikil u li Alla rieda tkeċċi l-Ingliżi minn Franza. Ġifieri xaħat li jiena hekk bħala idea m'għandix rispett kbir għaliha. Però li jirnex li jagħmel dal-film huwa jikkonvinċini li kienet konvinta, sinċerament konvinta minna. U hemm l-istorja, però taf xemm sabiħ u mhux santawal. Il-silent movies ħafna drabi dak iż-żmien kienu jsiru jridu jikkompensaw għal fatt li mhux qed tisma' dialogu. Allura l-atturi kienu kollhom ħafna make-up, kienu jesagġeraw il-ġesti li jagħmlu, il-facial expressions, eċetera, eċetera, biex jikkompensaw għal fatt li m'hemmx dialogu. U f'dan il-film l-attriċi m'għandix ħiel ta' make-up fiha. Hija witch, mara imneżza sa sinċerità pura tagħha. U timpressjonani persuna li tikkonfronta irġiel, 40 assis kollha intellettwali, bravi, dotturi tal-Knisja li qed jgħadduha ġuri u li hi litterata m'għandix mod kif tiddefendi ruħha f'dal ġuri, ħlift dak li temmen. Tal-ġen. Nirrakkomandahulek. Le, żgur li ħanaraħ. Taf ma kitbu jew? Il-film huwa ta' Carl Theodor Dreyer. Carl Theodor Dreyer. Danis? Danis. Dreyer, D-R-E-Y-E-R. Forsi qed nippronunzja ħażin Danis tiegħi huwa bħal Grik tiegħi. Għajdilna fuq it-tfal. Jiena l-mara għandna tlieta bejnietna, il-kbir Benoit qed jistudja l-avukat qed it-tieni sena, huwa t-tifel ta' Clemens tal-mara tiegħi. It-tifel tiegħi mill-ewwel żwieġ tiegħi huwa Jerome, għandu 14. U t-tifla tagħna tiegħu ta' Clemens, Ameli għandha 11-il sena. Ameli wara l-film ukoll jew. Ijwa naħseb. Jew incidentalment. Le naħseb ijwa. Probabilment il-film kien kriterju, però għandhom it-tlieta smiet Franċiżi wkoll, xifieri però. Inserta Jerome ukoll, Franċiż biex ta' ħabat ta'. Però ħani l-verżjoni Ġermaniża ta' Jerome kien dejjem isemmi jġobni. Meta ommu Ġermaniża Jerome. Allora esplorajt il-verżjoni Ġermaniża ta' Jerome, u Hieronymus. U għaddat kemm sejqla ġora l-iskola, jkan semmi Hieronymus, u allura morna l-Jerome, by consensus. Umma, naf li jgħajda kull ġenitur di, ġivinu sanajlek xej, mandiġ poezija li najdilek differenti, but they're what it's about to. Ġviri, jekk jien ninket meta xi ħadd jgħajjarni f'nofsi triq u t-tifla taħdejja għax nistħi minnha. Ninket. Ma għax ħabba fiha ninket. Però nagħmilha wkoll għaliex
jiġi żmienu tgħidlek why are you doing this? U jiġi żmienu tgħidlek good on you papa. So jalla jkunu iktar bravi minni. Tiġi ta' sikwiddi li Taddi minn fażijiet. Meta tiffiċeri għax tliet darbiet fuq is-Super One. Mbagħad għandek after ma il-fillan ta' dak iż-żmien ejwa tiġi u tmur mbagħad għax nismajtux kasek ġifieri. Però ġifieri kultant nirrealizza l-ħars blikra jekk nidħol ġo restorant. Għax kien ma nipprova nagħtix kas, u nipprova ma narax. Mbagħad ġurnata wara titla' fuq il-Facebook, inti fehim, ġifieri it does happen. U Clemens? The luckiest man alive is the man whose second marriage works. Għaliex naturalment it's a gamble, ġifieri. I believe in marriage, I got married twice. And it worked. It certainly works for me. Clemensi jektar intelligenti minni. Fiex. Law ħaġa imprenditorjali li jimminix. U manager tajb ħafna ta' nies. Kif nistat nassum li konkludej diġà jimminix. Għanda sabar enormi u stamina kbira. Pero fl-istess ħin, għanda sens qawwi ta' rabbja u tolleranza l-inġustizzja. Ma tiflaħx toqgħod kwieta, u naħseb dik ġejja parti mill-personalità tagħha u parti mill-kultura tagħha Franċiża. Storja żgħira. Semmejna l-Arriva. Kien hemm episodju meta Ostingat mar l-Università u jimmort miegħha. U kien flar żmien u l-istudenti kienu batu biex jitlu l-Università, karozza tal-linja poġġat jaħdmu. U tiġi waħda f'nofs pjazza nies u tgħidlu you fucking wanker. Naturalment star istorja minn di. U niftakar konversazzjoni li kelli miegħu fil-karozza. Li jien u l-istafla. Ara ma nkunx naf. Min jiprofa jiskredita, min jiprofa jisipjaf minni biex nagħmlu xi storja fuq in-net li xi laburista. Għax, u dan kien klimu, jiena iskanta kif minn 10,000 ruħ l-Università, waħda qalt li fucking wanker, mhux 9,999. Għaliex dak li għandhom jagħmlu l-istudenti tal-Università mhux jikkonformaw, l-istudenti tal-Università mhux jien l-antipatku għandi nkun qed fil-protesti kontra Joseph Muscat, ġew l-istudenti tal-Università ġifieri. Imma dawn għandhom ikunu on the front line, ir-rabja tagħhom. U Clemens ġejja minn kultura Franċiża fejn you don't take things lying down. Bħala poplu ġejjin minn kultura revoluzzjonarja, they don't take shit. Jaħorġu u jipprotestaw. U Clemens ma ġiex teħbib tagħha ħolqu Occupy Justice. U għalfej ħolqu. Għax dina tmud defni kanuna Galizja. Il-ġimma ta' wara jiltaqa' l-Parlament. Il-kap tal-Oppożizzjoni u jgħid hemm bżonn nagħmlu diskussjoni ta' emerġenza. Nsospendu l-aġenda ħan iddiskutu il-fatt li nqatlet ġurnalista. Jgħum il-Prim Ministru jgħid li m'hemmx urġenza fiha di. Di mhux urġenti. Jgħum l-Speaker jgħid li veru di mhux urġenti. Kap tal-Oppożizzjoni poġġi bil-qiegħda, jirrispetta d-deċiżjoni tal-Kamra u l-Parlament kompli jiddiskuti ma nafx it-temp u it-taxxa fuq il-xtili. Jien naf. Ġimgħa wara nqatlet ġurnalista f'Malta. Għal id-daffariet tal-ġen. Dak kif f'Malta hija aċċettata bħala xi ħaġa normali din ħaġa. Allura qalet ara x'min, ċempet il-ħabiba tagħha, għal jien nista' nkun waħdi. Jien ħammur quddiem Kastilja, ħanarma tinda u ħanorqod hemm ħalli għalmenu xi ħadd ikun jaf illi jien irrabjata. U marret it-tifla tiegħi. Magħha kellha 8 snin u raqdu hemm. U għamlu bejnietom 10 tinet, ġifieri kienu forsi 20-30. U minn hemm twilet is-sinjal. Ta' nies, għajdilhom Ingliżati, għajdilhom eco chamber, għajdilhom li trid. Grupp ta' nisa. Li ma kien ħalli l-ħadd jagħmilhom il-bżar fuq imneħrhom. U m'għamlux violenza, ma kienx ruħs ħġieġa, m'għamlu xejn daw, imma daw
insistew li kuljum qudiem il-qorti ikun hemm xemma buka fjuri u ritratta defni. Biex l-qorti ifakruha li għadha ma saritx ġustizzja, għadha ma saritx sallum il-bukk tal-fjuri għadu hemm. Jiġi jew imbonniċi jneħħi 500 darba, jerġgħu poġġu 500 darba. U għax nafa ma niskantax li kienet hemm fl-ewwel diskussjoni li ħolqita dil ħaġa. Fuq il-ktib The Third Siege of Malta? Huwa sommarju tal-aħħar 4 snin tal-esperjenza tiegħi bħala blogger, huwa selezzjoni ta' blogs u ta' artikli li ktibt, però huwa wkoll parti mill-proċess tal-bidla ta' dil-persuna li intervistajt inti llum. Inti intervistajtni biex saqsejtni fuq Manuel fl-2013, Manuel fl-2017 u Manuel fl-2021. Il-ktib huwa il-proċess tiegħi nintervista li l-nifsi, ġifieri fil-proċess li qed neżamina x'qed jiġri fil-politika f'Malta, x'qed jiġri fil-kultura f'Malta, qed neżamina x'qed jiġri li l-nifsi wkoll u l-affarijiet li ma kinux jirrabjawni qabel u issa nirrabja miegħi nnifsi għax ma kinux jirrabjawni qabel. U mhuwiex biss il-politika, ma kull forma ta' abbuż u inġustizzja li ma niflaħiex. Jiġifieri l-ktib jiffiċerja wieħed mill-iktar sections li jiena gburi bih, iżjara tiegħi fil-ħabs. Jittratta l-inġustizzja mal-migranti, ir-razziżmu u l-ksenofobija f'Malta. Jittratta u jeżamina l-abbuż ta' tfal minn nies fil-kleru. U jipprova jeżamina il-falliment tal-pajjiż li jaraġixxi b'mod li jien jidher li juxira għal dawn l-inġustizzji u l-falliment tiegħi li nirreaġixxi għal dawn l-inġustizzji. Allura huwa mhux biss akkuża, imma rara. Lil, mela, għawek l-lum għanna Patreon maħna. L-ewel Patreon, ma konx ċerċu ma Patreon, ma daw n-nis li jappoġġana billi jitlu fil-page tagħna tal-patreon.com/John Malija jidirli. U minn hemmhekk speċjatu jagħtu kontributi, saw jagħtu jew one-time pledge bħalma konna qed nitkellmu l-ewwel jew one-time pledge, imma ħafna minnhom huma subscribers. U llum għandna il-saħabib tiegħi wkoll Simon. U l-Simon minn kelli m'għandniex kopja tal-ktib tal-li hawnhekk. X'inhu ħabib? Ma tantx bitu di tal-ħabib ta' ġurnalisti. Minn kelli m'għandniex kopja hawnhekk ħanibatulu kopja mingħand il-BDL books ta' The Third Siege of Malta, ħalli id-darba li mislin ta' nkun nistgħu niddiskutuh. Mela, min-naħa tagħna men dak kollox sħaqnajt li naqmen dak ix-xettiċiżmu hekk issa jisu ma nafx, neħdu naqa barometru hekk tal-kamra qatt ma milniha. Raġel kbir. Raġel kbir. Raġel kbir il-bonus tiegħek. 130 kilo. Kienet differenti ħafna l-impressjoni. Però jena kelli suspett li forsi x'imkien sejjer żmerġ meta ltqajt ma' Clemens konna qed nagħmlu dak id-dokumentarju. U Clemens kienet fantastika, speċta. Speċa l-mort id-dar u il-mara t-tila dak kif żopp edha ma' dak. True story. Xi ħaġa li ġili smajt lila tajt. X'inhija? Kif żoppjat miegħek. B'xi mod ieħor naħseb kollha smajni. Meta tara lilu l-mara ħdej xulxin tajt. Hemm xi ħaġa. Qabel ma nagħlqu men, tixtieq iżid xi ħaġa int closing statement. Il-talima sokratika hi illi tallimt xi ħaġa fuq innifsek meta realizzajt kemm ma tafx. U mhijiex umilta falsa, imma huwa egoizmu li nirrikonoxxi kemm jien imnejjek. U hemm ħafna raġunijiet għalfejn li nirrikonoxxi li nies għandhom l-impressjoni li kellek inti. Ma naħsibx li sa jkun hemm ħafna nies li ħanikonvertihom. I don't need to be liked. I don't need to be liked. Nasserixxi
id-dritt tiegħi li nagħti kontribut. Għalli xuwa d-dmir tiegħi. Id-dmir tiegħi li nagħti kontribut. I really cannot help it. Dan ma jtinix gratifikazzjoni fis-sens li jżomni relevanti, ma jtinix gratifikazzjoni fis-sens li għamilni sinjur, assolutament. Ma jtini gratifikazzjoni fis-sens li nħoss. Li at the end of all things, dak li stajt namel, almenu provajt namlu. Ma għadx inħares, u għaddejt minn fażijiet f'ħajti fej għadd inħares, u jiddispjaċini għalihom, u kull-jum niprofa nfiq minnhom. Għax jek nippersisti f'dak l-izbal, sa jkolli iktar għal xiex jiddispjaċini. Grazzi tal-opportunità. Grazzi tal-li ġejt. Kif għat insomma, mussa nerġa' għanna nimlik biex narakom id-dieħla, saħħit.